Merħba l-episodju ieħor tal-podcast tagħna din id-darba ma' Raniero Borch. Raniero Borch huwa buaddas, ambientalist, attivist. Fil-fatt fuq il-Facebook page tiegħu li jisimha Raniero's Adventures tistgħu taraw il fuq minn 400 video tiegħu jipparteċipa f'kull xorta ta' attivizmu, però b'mod partikolari f'dawn il-clean-ups taħt l-ilma li jagħmel ta' sekwiet, ġir kważi darba fil-ġimgħa, insomma isiru tafuna aktar mill-qrib. Qabel nibdew naddu għall-sponsors li mingħajrhom żgur li xejn minn da huwa possibbli, kif kien jgħidilija stat ta' fatt. Il-main sponsor tal-lum huma il-Form, sponsor ġdid, kumpanija tal-amara li l-stabilita għal dawn l-aħħar 74 sena. Il-Form jipprovdu kull xorta ta' amara maħduma minn ditti rinomati magħrufin sew għal kwalità għolja li jipprovdu, ġifieri jekk qed tfittxuk xejjen, kmamar ta' sodda saqiet, suffani, amara ta' barra, insomma pratikament kollox. Żurhom minnu fih ġewwa Valley Road fl-Imsida jew fuq is-sit tagħhom form.com.mt. L-cabs jipprovdu trasport uffiċjali għal dan il-podcast. Beda s-sajf ma nafx fejn beħsibhom tagħtu raskom, però perswas li ħafna minnkom lesti biex tixxalaw, ovvjament jekk sejrin biex tieħdu bażi, jekk se tixorbu, ħallukom is-sewqan, aqbdu leb tal-cabs u sejħu li x-xufier ħdejkom li ħajasal dejkom fl-inqas ħin u bl-inqas flus. Din hija stqarrija ppruvata statistikament ta' bilħaq tajb tkunu tafu jekk għalli se jkun sejrin fit-tmiem il-ġimgħa lejn il-gżira ta' Għawdex li cabs isibuhom jimirħu fil-gżira Għawċija wkoll. Orangeman.store jekk qed tipprova taqta' il-vizzju inkallat ta' tipjib, żuruhom għal kull xorta ta' soluzzjoni li taqbel lilkom skont li tippreferu, skont fejn qegħdin fil-vizzju, eċetera, eċetera, hemm varjetà enormi. John Mallija huwa il-promo code li għandkom bżonn biex tifrankaw 20% fuq l-ewwel xirja tagħkom għal prodotti Orangeman.store. Tal-Valletta Glass ukoll qegħdin jipprovdu issa 15% skont għas-segwaċi ta' dan il-podcast. Grazzi lejn għal daqstant żuru s-sit tagħhom għal għażla verament wiesa ta' ħġeġ dekorattiv, anke dawk infassla skont il-preferenzi tagħkom. Importanti kif taslu ma' checkout tiktbu John Mallija wkoll biex tieħdu skont ta' 15%. Grazzi l-sponsor ġdid tagħna llum Dive Med li sibuhom ġewwa Zone or Point, ħan nitkellmu ħafna fil-fatt fuq id-dinja skuba u jekk titħajru tuħdu tozzu għazza tajba ħajnukom ikolkom esperjenza eċċellenti u ġdida taħt l-ilma ġewwa l-ibħra kristallini Maltin. Karti bil-bajt hija logħba diabolika li taqsam bil-Malti, mhux għal min kif tajt il-mara jaqbdu bit-tixu, x'ġmiel fih il-ħamrunis. Logħba tal-ġen u miġuba wkoll minn erba' żgħażagħ tal-ġen, għax kux qegħdin erba' imma tnejn tajt. Imma nista' vera l-ewwel 50 ruħ li jiktbu again John Mallija waqt iċ-checkout jieħdu wkoll skont ta' 20% fuq ix-xirja tagħhom. 998-66425 ta' fuq ċempluħ kif nagħmel jiena Derek Meets u fi żmien 48 sija jasal fuq l-adba tagħkom, kważi għandi dil-ambizzjoni ġdida li 998-66425 issir 242412 tal-epoka tagħna jew 249200. 998-66425 Derek Meets jagħmlu bħali waraw żewġ burgers, żewġ bajdiet pipi u sodda. Grazzi lil Click tal-li provdewna il-kameras li qed jinġibed bih dan il-podcast. Grazzi mill-qalb tal-li il-qajtu is-sejħa tagħna u intom kbar. Dak huwa il-bidu kollu, tlaqna issa għal podcast tiegħi mabli l-iktar bniedem tat-sokkor li qatt poġġa miegħi għal konverzazzjoni pubblika, Raniero Borch. Nirdefaw najdu kelma l-buzz Min wahda neħibu tnejn Nirfmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Partis tal-ġar Fuq il-Partis tal-ġar Mela, tlaqna? Kif int menna, rajt ju? Okay, yes. Għadek ġej minn taħt il-bahar? Eżatt, għamil sija taħt il-bahar tiġa.
l-estajt l-affarijiet għal-għada, xanna xeklejna b'għada. Illum xmur tagħmelek xi kwalità ta' reconnaissance. Naf fejn huma l-postijiet imma kien hemm xi tires għallhom meta taqla t-tires daw. Taqla ħafna silk u hekk, u speċi ta' kunu lesti mal-wajn u tiġborhom kollha flimkien qegħdin mhux qed tiddardar il-baħar. U waħdek inżilt jew? Waħdi nżilt jien. Regolarment inżel waħdek? Insomma, le, mhux. Ma meta konna muna me survey, qed tifhem muna me survey qabel jen. Fej mort? Illum l-awra, l-awra. Il-qawra, l-imparti tal-qawra. Kif ħanfajmek? Naħta ġewwa. Innaħa ta' ġewwa lej ras il-qawra u hekk. Iva, għamxi ġiex restaurants famużi. Fej, tista' semmi ta' u hekk ma ma niċċensuraw xejn. Alright, fem, l-Ocean Basket tinżel miegħu. Le, ma għax ma tistax tajda. Għattara, Ocean? Ocean, Għak ma tafx on the 8th kienet World Ocean Day mad-dinja kollha. Kontat li inti fil-fatt. Fatti għamilna clean-up oħra il-fakruna. Dak għal dik il-ġurnata. Għal dik il-ġurnata, għaddina għam il-proċess tal-ostra. Bdew. Ġviri, inti dal-għodu nżilt. U mortara xem mux memx. Dal-għodu, xissija nżilt. Xissija. Għabbi maġiet għawnek. Xissija ta' nofsar nżilt. Biex ta' għamel naqra analizi. Għamet survey, konti ġamet survey fuqom da. Naf fejn huma, tefem. Biex ma għodux naħlu l-ħin. Daw il-tires. Ikonu kważi ftit jidru mill-qiegħed għax ikunu mirdimin fir-ramel, tifhem. Allora once li taqalaw dan taqla dak ir-ramel jiddardar il-baħar. Sewa. U l-estihom packets of 10 daw għax ikun hemm kwantità. Ġifieri inti bħallum lajt it-tajr mill-qiegħ u mbagħad jinqala dak is-silt naħseb li bdejt l-ewwel. U mbagħad trekkinhom kollha. Ġomilhom ġo post wieħed. Ġo post wieħed. Għalli għada jkun easy għada ngħidlhom fejn huma għax mhux għodu jaħlu l-ħin għattem. U norbtuhom, jorbothom u jkollna l-għajnuna biex jitallawhom fil-blat. Frekwentament għamil għad il-ħaġa. Iva, bħalissa, Iva. Issib xebaħin. Missib xebaħin, jessa, niprofa nsibu. La jihdu n-nies jihdu interess. U jibatu li jon kalla ċemplu li jgħidu li jem sellun emmek u dawn u ħellu emmek. Mur nara da xej u għallu menu għet nibżaw għall-ambjent. Għal-bahar tagħna, dak li importanti li żjed qed nara. Bla dubju speċi aħna stedinekaw għax nasbu dak li qed tagħmel ġifieri hawn konsensus unanimu dak li qed tagħmel huwa xi ħaġa nobli u siwja u nagħlaq jkunu nies tax-xorta tiegħek spiex da. Jini li 40 sena not u l-aħħar 15 years. Il-baħar indu ngħid li ser lura mill-ħut, ħanibdew mill-ħut spiċċa kollox. Imflok tara l-ħut, tara plastik, da 2 liters bottle kem treat daw. Imma tara ħafna plastik. Plas da tires li kienet jużawhom fenders u jinqalaw bil-maltemp u jikpaw taħt il-baħar. U jikpaw hemm daw. Dawk dik il-tires back mhux jitfgħu minn nies. No, l-iżjed bajja ta' San George. Forsi rajtu il-videos dal-aħħar li tal-lajt jien għamel ta' bil-bajja ta' San George biss tal-lajna 400 tires. Naf, fil-fatt ximbat l-artiklu l-bona tlu da minn iż-bet jitfaħħom spieċna. Jien sibt li hemm xi ħadd li speċta m'għandux aktar użu għalihom? La. Dawn infatti kienu marbutin daw packet of tents kienu marbutin bil-boldijiet, infatti saru periklu daw. Kienu jusaw med-decide tal-moll biex tal-water sports biex jintrakaw mal-blat u hemm. Ma xorta responsa. Mbagħad jiġi l-maltemp u jinqalaw. Peress li b'xej ma jagħtix kasa. Ara ekku mhux imma hemm oħrajn hemm x'isemmhom daw li jikru dajes. Daw il-water sports, tal-water sports, hemm oħrajn water sports. Charters, per eżempju. Le, oħrajn nafien, per eżempju. Li għandhom fenders, jorbtuhom ma' xulxin, ma kif jibda l-ġurnata, jijdendilhom u kif jispiċċa l-ġurnata jneħħihom. Dak kull ma jrid. Dak kull ma jrid biss. Le, ma tarż iħallhom hemmhekk, qed tifhem speċi ta' spray, jiġi l-maltemp, jiġi l-gregal, jiġi hemm, jikaxkarhom u mbagħad jerġa' jmur jerġa' jorbot tikkora. U tekka, u bajers. Naħseb eżempju stellari ieħor ta' sens ċiviku Malti biex kapaċi sarraf kultant. Ekku, għax b'xejn.
Għabxej? Għax bxej u għax peress li mistura taħt il-bahar u ħat ma jkun mhux hekk il-bahar speċta jostor li d-nubiti u b'konsegwenza speċta u jiex not nqala namel ħesel u sa jġi ranjero. Ma at least issa Għalla għas jġi ranjero. Forsi l-era tismana, issa u tiħu kassawa. Sfortunatament tilfet il-dejdun dal-axħar l-era. Yes. Ferit uħra, proset. Telfa straordinarja u anka l-affariet li għardwaru. Jien kien joġobni, għajdu kien joġobni, kien. Jikteb tajf il-fat vera nixtieq. Memx abjatu eswet, kien goes to the point, għazat. U anka l-affariet li għaldwar kif qed titmexxa l-era, ma tantx jawguraw ħwejjeġ sbieħ, għandu kifini ġifieri. Ma għabdu l-istorja wasal Ġiljan bil-kafe u x-xogħol. Grazzi Ġiljan. Mela, zom taħna ma l-coasters del-mejda ħobba. Kem liquidi qoddimi. Għandek choice, mi fatażi. Ejja, f'xi punti mur nid-depositom ta' dejjem, tradizjonalment. Mela, ilek tordos inti 40 sena. Ġifiri ta' next fuq għandek żmien nistaw jew. La, għaxej, mux problema. Ta' 22. Mażat. Bdejt todos. Pero qabel ma bdejt todos, biex x-relazzjoni kellek ma l-ibħra? Ma l-ibħra ma l-bahar jew l-sport li kelli qabel? Sorry? L-sport li kelli qabel. Le, il-bahar, biex inti todos li darbet fil-ġimgħa, ġifieri żgur li hemm xi inċentiv emozjonali. Ġifieri għandek xi rabta, tipo il-mara tiegħi għandha din rabta mal-baħar kif ngħaddu meħdej ix-xatt, ixxomm il-baħar, kun trid tmurtom, jiena naqa' m'iniex daqshekk fanatiku tal-baħar, imma l-mara tiegħi tmut għalih. Għandek hekk għad-diving. Xħajrek għalija xi tħoss meta tara l-baħar, meta tom. La, għana, duk minn meta konna żgħar, id-dediti għaj dejjem kellimu dajsa, u dejjem konna morru nistadu, l-baħar dejjem konna morru nomwek. Da, ja. U bat, qabel bdejt il-windsurfing u koll, kont tajjeb fil-windsurfer. U bat, fett li darba għat ħaniprofa nieħu kors ta' diving. I get to know a lot of people, bid-diving, dak li għandu sabiħ. Komunità sabiħa u Yes, dak li għandu sabiħa siva. U plus, tara xaġa sabiħa, għet t-sib xaħġa, dak iżmi konna mur għal-ħuta, għet mur ħuta, għet mur bħuta id-dar, meta kon zaħir. Meta zowiġna jienu l-marati, għat ma kena ħut, ma konniex nħobbu l-ħut, ma konniex nħobbu, għamma bat meta ġib ħuta unnek, ħuta id-dar, u da għarnita, u da mot iħor. U kif kontu tistadu bil-froxna? No, dak iżmin konna blandraw bil-ħarpun. Bil-ħarpun? Bil-ħarpun, ja. U għetajt li, tipo, kienem ħafna iktar volum. Yes. Kienem il-choice mi fetaza. Oh, yes. Akku. Ja, at least il-ħat. Laħira żmien. Għax minn ġu warajja ma laħax. Il-bahar it-semtina. Mistra. Too much fishing, too much mux għax taħrapan bis, too much fishing. Too much boats as well, tamel effett ħafna. Infatti, meta kienaw tal-Covid, bdejna naraw il-dolphins, kullħat bdejna dolphins, ġo l-bajiet, ġo l-port tarom, għax kullħat kien id-dar. Issa, fil-sajf li ġew ġennu ma taromx terġa, dolphins. Allora, isu l-mħabba tijak għal-bahar bdiet minn dik il-ħabta meta kont mur ma' messirek? Dejjem kon dilettant tal-bahar. L-sports li kien ħobni l-sports. Qabel, meta kont żgħir sa 18 u hekk. Football, number 1 football kien tiegħi. Kont tajja fil-futbol, u mbagħad mill-futbol dik li ġrali mbagħad jażluk għax spiċċat fit-third division kważi, u tidħol ħafna mpika mal-ġenituri u. Bejn il-ġenituri tal-players. Tal-players, jessiva. Ġiri kun hemmhekk qed nilgħab il-futbol u tispiċċa l-ambulanza tiġi għal-referi. Ġifieri ma nistax nifhemmek iżjed u ġifieri eżett minn hekk. Għax le mbagħad no. Ma kienx l-ambjent għalik. La, mbagħad la, eżatt. Fil-fatt il-baħar huwa ħafna iktar. Daħħal rasek ġo l-ilma, u tinsna l-biznek, najdlom tinsa l-biznis, ma tarax għaxim xol tijaj fuq ġraben, la tara l-mara, la tisma l-mara l-gerga, tara l-ħut. Tisma l-mara l-gerga. Tuħadot il-mara jew? Ija provat ftit, she gave up, no, just
provat, neżel ta' jinom għatma kienet il-ħajra taħħana. Tfal għandek? It-tfal jessan tlieta, jessan kolla, bis-sigard kolla. Kolla bil? Bis-sigard, għandhom il-licenzja tal-diving. Ok. Dak hemm gradi le tad-diving. Yes, hemm gradi, yes. Dive master, instructor, open water, yes. It depends. U tfal tiegħek huma? Advanced. Not open water, daċi advanced. Jiena għamilt darba u għodost. U vera ħad gost, ma nafx għalfej għatma complete, forsi darba ninżel miegħek. Kemm naf nistiden id-ruħi bidejja. Mux xort. Vera sottili kien, Eddi. Vera sottili kien. U għandi, jena forsi għandi t-siju tiegħek forsi tafu, Mark Kassar, kellhom il-Moby Dives, għawdex. Jismajtom, saħa. Xlendi. Issa malux, ma, issa sar ritual diving, ħadetu waħda da zaħira ħafna. Allura kont inkun madwar daw id-divers, il-kultura kienet vera sabiħa, dejjem kien hemm dil-komunità ħafna barranin li jiġu Malta għal dak il-periodu li jiena meta kont għalmenu ħanajtek. Kont zer madonna kelli xi 12, Sunday 37, 20, 25 sen ilu, vera ma tapplikax. Kienu jgħidu li insomma li l-ibħra Maltin kienu vera sbieħ. Jekk għadix tapplika l-affari, max għadhom sbieħ ma l-ibħra sbieħ. Yes, għadhom yes. Għanna l-bahar għanna ċar, għanna il-plus li zidna ħafna Rex. Issa wkoll, allura dak li jkun qed id-diver qed jara xi ħaġa differenti, plus ir-Rex jġibu l-ħut, at least qed nippruvaw nqajmu. Għandna ir-Rex? Rex vapuri. Rex, all right. Di tal-scuttling. Scuttling taħħa, yes. U l-użu ta' daw il-Rex, hemm kelma bil-Malti? Sekonda. Vapuri naufragati, mġarfa, ma nafx. Insomma, daw il-Rex, hemm il-Google Translate ġiviri jisker kwotidjanament. Daw il-Rex, xinu l-użu taħħom, għax huma speċ ta' is-siti fihom infushom ituħ pjaċir id-dur magħhom u speċ għandek xi ħaġa x'tosserva. Jew għax tipprolifera l-fawna tal-baħar. Il-fawna tal-baħar tagħmel effett, yes. Jikber il-korall magħhom u dan. Fl-istess ħin, pereżempju dive site bħal Witt-Iżurje, pereżempju. Witt-Iżurje kieku ma jimx il-vapur dak, hemmhekk u l-Ömer Faruk, dak li kien sploda id-dokjard li kien mitħu xi disa minn nies joddax ħaġek. Fid-disajnijiet li għedi iġrat? In-90? 90s jidir li għedha għal-Farud. Something like that, yeah. Traġi għalli. U jgħat place jgħat fuq ramel, allura speċi ta' nistambil tara ramel emmek bis tara struttura kolla. Siħa. Dal-Faruk, dal-vapur. 95. Yeah, something like that, yeah. Dal-vapur, jek ma tafx, vera kien misħut. Da, mela sploda d-dokjard, da metu n-nies. U fil-bahar, inqasam minn nofs, inqasam fil-nofs u madux jek kifiri, apart. Ix. Da, meċa apart u koll. Inqasam minn nofs, reġa. Għandu, mekkik t-tarem il-ritratta u li tal-album tal-esplozjoni, jien niftakar nismaħħa, ġifiri dik mid-gżira. Sewa, allura jisir dal-scuttling biex għal-żewċanijiet spiex, ta' bħala diver qed jara xi ħaġa mhux ramel biss. Tifhem kieku m'hemmx il-Farud pereżempju il-Witt-Iżurje kieku ma jmorrux dak in-nies kollha hemmhekk. Il-mejn meta ta' tisemmi Witt-Iżurje u il-Farud qed tisemmi l-vapur, ir-rek, qed tifhem mill-ewwel. U hemmhekk hemm fil-fla qrib ukoll. Fil-fla, yes. Qiegħda titmur bid-dajs hemma. Jien kon nisma' li fil-fla hemm ħafna klip il-baħar minnu jew jgħidu. Naħseb iżjed fuq l-art edin klip il-bahar jgħidu. Le, right sharks, right let darbit sharks, right let darbit, x'sura ta' Warawdex, il-salvaċ, meta tara il-drop tiegħu mal-blat, ġifieri tara 80 meters font, ja. Fl-imparti ta' għawdex tiġi din? Kif tiġi? Wara Marsal Forn, il-Bajjar, yes. Il-Bajjar, għammek. Emmek hemm l-irdum, Bajjar? Of course, yes. Min hemmhekk sa tija, fejn kien hemm it-tija.
Sewa, żguri, fehmti għan iftakar, pero Bajer sa' Edwera. restaurant dejjem wasaltin. Il-Bajer. As you can tell. Sewa. U x-xorta ta' Sharks kienu? Da white tip sharks, right? Jek diskrivieħ x'kif kun white tip shark? Sekretara shark normali, pero jkollu l-fins fuq, jkollu abjad. Jkollu l-fins abjad, l-għalek wajdu l-white tip sharks. U għaw. Dakin bir daqs karozza. Dakin bir daqs karozza, jasa. Daqs karozza. Ja. Ġviri ċirka 3 metri? Kam jikbir karċ? ċirka 3 metri. Skont il-karozza. Kien jgħat fuq ramelek. U Xorta, mux ma bżajx minnu, ma jgħazam mega. għalfej ma bżajċ minnu. Għax, mdorri fil-bahar, maġiċ għalija, għallur, mandiċ għalfen ibżalli. Għamma insomma kont naf li white tips, mux pal great white. Sewa. Ġviri daw inti rajt il-white tips. Dawk l-insertajt. White tips, jgħidu lu isu ġurdin u kol, emmi jħor jgħidu isu ġurdin tal-bahar. Shark jgħidu lu isu ġurdin? Interessanti. Pero mux dak, sa' kem jgħidu sharks, jien li zet għatali ħat. Da, meta rajt mola jgħidu la, mola. Meta jgħidu l-raw shark. Fin ta' xak fil-bahar, fil-wiċ, jirreportawa, dik mux vera dak, mola, dik titla fil-wiċ, dik tkun ħuta ċatta. Ħuta ċatta jkollha għajni hawnhekk vera kera. Da kbira. Enormi. Sunfish, eżatt jessa. Delajtien, ġviri delajtien di kien fiha tenfita, mux xajta ta' ġviri fil-li jettom inti u tara ħajt, tenduru rajt ħajt. Da, dik tħat ħat. Emmek l-istess, warawdex. U ma jiferqaw aggressiva? No, għaxe, laxe. Għax tider pjuttost ċassa, pero... pero... very easy, no. U tom bil-mod? Tom bil-mod, yes. Tom bil-mod, ja. U x'tikol dik? Ma nafx jekk tikol plantin u kol, plankton, aktarx plantin. Tider pjuttost ekstra għazdina bħala ħuta. U bat bħala li għetna l-rajt, l-esbaħ l-rajt ġoħajti, kont l-qammiħ jajdulu, jiġi bdej Paradise Bay, faċċata. Xedulu? Il-qammiħ. Il-qammiħ reef. There's a big reef, bella salija, one of the nicest dive li tista' tagħmel. Għax hemm reef from 5 meters, 7 meters u tinżel 60 metru. Hemm ħajt. Meta tajt mela, ġifieri inżilt il-qammiħ. Il-qammiħ, mela tinżel il-qammiħ. Naħseb naffejn, u wara l-hotel jisu hemm wara. Paradise Bay, jessa, wara l-hotel. U tinżel fil-bahar, u mbagħad ġifieri 5 meters, 7 meters, ġifieri tinżel 5 metri. Hemm reef fil-barra sewwa, toħroġ il-barra sewwa. Sewwa. Ġifieri toħroġ il-barra kif ħanfehmek, isu minna u sal-ħamru. Reef, ġibda twila. Yes, allura kontet nodu semmek, ma ħabib tiegħi kien għadu beginner hemmhekk, jien kontet nistata għal-ħut, dak iż-żmien hekk ma droppek u ħabib tiegħi ġi wara jagħmel hemmhekk x'hemm da. U jiġu 3 delfins, 3 dolfini. 3 delfins daw 30 meters konna u da mhux 15 minutes jilagħbu magħna. 2 kbar daqs karozza u l-baby. U jduru magħna hemmhekk hekk jduru magħna. Familja ta' dniefel. Kienu sabiħa, eksperjenza, dak iż-żmien ma kenniex il-kamera biex iġbet il-filming għatta. Għad kontatek ma konx maħmar bil-famuża Raniero GoPro. GoPro Proset, għazat, dak. Isra, u ġviri huma tikkomunika magħhom kif taħdem spiex, da ma da dnifel, daw jarfu li inti minti xteddida u spiex jgħidu ma da. Kienu kalmi, jilabu jitilgħu ndrif u għem, un-bat imma once li ġew dolphins forget it, ma rajx ħut iġġata, għandak ċans. Xuma jikkaċċjaw. Jikkaċċjaw, jibżaw, għal-ħut isu jaf li. Imma stramba, kif jaraf li l-bniedem mux ta' teddida, li meta l-bniedem fil-vat ta' teddida, speċa l-ekoloġija kollha. Imma da rapport bej ċertu speċi u l-bniedem jaffaxxinali, għax tipo il-klip tifima, il-klip kien hemm evoluzzjoni sħiħa li speċa arbitna li ġurġin. Ma dnifel najdin speċa jew għax intelligenti ħafna. Intelligenti, yes. Isma l-għu semmej ġaġa li inti businessman, inti għandek il-gawda. Il-mara tiegħi dejjem tgħid li x'inna sal-id-dar fa l-slipper hemm fl-entratura tgħid li ma lażirna l-gawda.
Tal-taqamija wissa. Tal-jom wara l-bib inti, nisrab minn uġra smajt. Għandi munzer zaħir. Ma sarqulek wieħed allura. Le, għandi isra Ħajja jisrqulek, ġili sarqulhom u jirġa' jiġu jixtru minn għandi. Le, isra l-blokka tagħna ma xejn ġifieri l-blokka. Jiena bħalissa jiena noqgħod flat 70 square meters, però ċajta li l-flat tiegħi huwa 70 square meters plus 5 square meters għax l-indana kollha ġifieri kif jagħmlu l-Iżrael mal-Palestina, is-settiljajna fl-indana wkoll għandek sistema ta' cupboards, sistema ta' daw l-Ottoman stools, ġifieri ħadni ma naħseb la nitilqu minn hemmhekk ġifieri parti tal-blokka ħassir, ġifieri. Push chairs għandna s-saqqu tat-tifla insomma. L-isem Gawda, minn fejn ġej? L-ewwel spjegajt li ftit imma u smajt il-leġenda, jien kont mali li kienu aħwa. Imma apparentant le ma kienux aħwa law Gawda. La għaxe, le. Spjega li naqgħu qabel ma ġiet minn nannu tiegħi da. Nannu tiegħi rrid jiftaħ ħanut ta' żraben, dak iż-żmien il-belt kien l-aqwa l-posta bħala business. U kien hemm ħanut ieħor li kien malu u kien jismu Bata. Dak iż-żmien Bata kien dejjem famuża. Bata fi żmien tal-gwerra kulħadd kien Bata. Però ma kienx għamel tajjeb da Bata Malta. Nannu kien dal-ħanut u qal flok Bata ħansemmi Gawda s-sajn. Dak Bata u għana ħansemmi Gawda. U bat tru nannu to my dad. U baqa għandek. U sessa għandu għadu. Nishtaqt nisottolinja fuq għadieġi kol ħafna disgwiti, anka ma' Marka mill-Erik il-ftit, ftit ma' Peppi, ma' mbat iċċarajnijom. L-ispeċ da ħafna nis li assoċjaw in-nis li jagħmlu n-negozju u jiena nħoss li jiena wieħed minnhom dak in-nies. Biex bil-fors huma nies li l-ewwel qabel kollox interessaħħom biss mill-flus u biss mill-profit. I mean, mill-flus jinteressani, ovvjament irid ngħix il-familja, minn qed jaħdem hawnhekk irid jaqla xiekol. Jekk nistgħu il-business inkabruh, però mhux bil-fors skapitu tal-bqija tas-soċjetà u nimxu fuq kulħadd. U naħseb inti vera eżempju għaxar darbi taqwa minn nies biex li inti negozjant, imma fl-istess ħin issib ħafna ħin biex tara kif ħadd immeljora l-qada tas-soċjetà. Ja, eżatt, dan mill-ħin tiegħi vera nieħu da. X'imdaqiet pereżempju ikun hemm xi clean-up hekk u ngħid il-mara tiegħi ngħidla importanti nżadaq xi ħanut ma sejżgal għax nitlaq mix-xogħol. Dak kollu mill-ħin tiegħi tax-xogħol. Mhux hekk. Mux hekk. Mbagħad li għandi tajjeb peress li nagħlqu between 1 and 4. Allura jkolli ċans li nagħmel dive dak il-ħin alla volja. Xorta mhux xogħol. U ħafna bidrabi li tmur toqgħod. X'inhu lan? Tmur biex tagħmel clean up jew tmur tal-aħħar qabel konna morru diving għal ħut. Konna nieħdu gost vera konna dak li kunt li taqbad ħuta sabiħ, vera. Plas u taqbad ħuta u daqqa rajtek u daqqa sebtek u daqqa tom osib dajsa kolla mitluqa hemmhekk. X'ixtaq taħt l-ilma? Mela, Paradise Bay. Darba kont qed noqogħdu hemmhekk dak u fil-li qed noħmu qed nara sewwa jien hawnhekk dajsa kollha mkissra kollha hemmhekk b'ġiex magni, bil-generator, bl-ankri, kollox, bit-tools, kollox. Dak bit-tankijiet tal-petrol, iftakar, tal-diesel, da. X'kienu imma. Dak kien imma rabata, yes, korporati għall-iskorja, kien hemm il-Maltem, Paradise Bay, da. Rabata hemmhekk u during the night għam sewwa rieda u nqalatlu mill-irmiċ fejn kienet marbuta u spiċċat nkissret kollha mal-blat. U kienet tal-injam di xi 70 peta, 70 fuq tara kienet, dajsa mhux bażajra. Da, imma mbagħad il-vilja dik il-vilja tala kollox hemm. Tala kollox hemm, jiġifieri tallajta fil-Facebook tiegħi jien mort hemmhekk, mort nagħmel survey, tallajthom jiġifieri da warejthom. U għattelhom il-multa transport da xiġifieri hekk. Tlabu ta' minni da kien xi wieħed ċilthom u hekk u hekk, imma mbagħad ħapassi u naddaf kwarta minna naddafta għax neħal magni u da. Umbat l-oħrajn ġbarnijom aħna, mill-klina f'saħna. Again, issa tema rekorrenti di nis ikunu traskurati u bat tidħolin.
Ma nistax nifhem jirrapportawni jgħidu lili. L-aħħar waħda li kien hemm sirens, nata sirens kien hemm dajsa, da erqitlu u telqem. Telqem da, ġifieri da bid-number ġifieri da ma nafx ġarajn. Unbat il-Malta Transport ċemplulu, frejtlu li intallaħilu għakirida u ċempilli u talla, u ma ridix id-dajsa. U qabel ġviri mortin maħabib tijaj da u rajna tank tal-petrol, emmek, u neħejni dak il-ħin. Tank tal-petrol mimli sa fuq bil-petrol, da għax jħsara. Ovvijament ħsara kbira ekoloġika. Ħsara, ja. Ħsara. U da li jetnajt ġviri u kol ma kellux interess li tal-laħħa li kiku ma. Għaxe, kiku ma rapportajt juxi jinda, għattefem, għaxina ma kanafx ta' menidi, number bis. Għas inċentiv finanzjarju mem li tal-laħħa dajsa? Ġifiri la darba jena dajsa erqit li. Ma jaqbillix li speċa niprofa nirkupra u nsawija. Għadza post. Ma nafx għamil. Ma jaqbillekx. Ma nix nidħol fil-punti. Finanzjarjament. Ja, ekku, għada tajba kienet. Dik il-ġurnata meta l-għol tellajt l-video jien kienet dajsa mek. Il-motur kien għadu għem. Kien għada ġivir kiku tal-laħħa. B'seta għem. Anka. Ma jridix u jbiħa. Il-bona jistqar l-insurance. Pero l-insurance naħseb tittamel xi kwalità ta' investigazzjoni, speċa jena nolqot naqal madgar dum idur li mal karozza. No, lekku, jalla l fuq. Naħsibni li għamil xijat kriminali madonna kull darba naddijant l-insurance. U ma missajtiex, jina x'kienet għadha marbuta mal-mażra tiegħu. Ma missajtiex, da, għantefem. Da, unbat wara xi xahar li kont jarrajta u tal-lajt post taħħa. Ġimma l-temp, għamel grigal da xej, unqatat, muxek, unbat inkisret, u l-motor ġalieħ, u diġa da, bitċita u bitċetem. Medlaw semmejt aħna, speċa nżilna li aħna. Aħna minn aħna. Kolli xi badi ieħor, kolli xi ħabib ieħor. Raniero's Adventures. U inti flimkien ma' xi kollegi kif? Le, jiena. U l-partner tiegħi it-tifla tiegħi nsemmiha Martina. Jiena nagħmel videos u tagħmel l-iskritturi u tagħmel il-captioning. Il-captioning fidejha. Imma todos ġinda tiġi helpful, tiġi l-clean-ups, tieħu l-video għax jien ikun taħt il-baħar pereżempju, tieħu ta' fuq l-art x'qed jiġri ma jiġrix. Il-captions ovvjament tajt għal-Facebook page. Għal-Facebook page, yes, eżatt. Li kien attiva, ġifieri. Insomma, dal-ħarġana ta' dor ta' naqam 400 video. Ekku, eżatt. Ġin intella 3 fil-ġimgħa. U kolla ġviri jttamel xebba xogħol spiex ta' Ekku, namilhom jien namilhom l-video. Isma' ġieħi Repubblika għandek inti? Le. Ma l-application ġieħi Repubblika, ġieħalla spiex ta' ma ħatlux kontroversi. Pala clean-ups għankompli pala clean-ups, meta ma tkun fil-bahar jien u namel survey li zjed li joqtlun, li zjed li nobot meta nara l-batteries. Dik kattifitarik. Li l-batteries l-est minna jew jitfaħ l-bahar. Il-batteries normali, jek ta' remote? No, batteries ta' dajsa, gbar, il-batteries gbar. Per eżempju, minn xemxija minn taħt lutzu. Taħt lutzu ta' kiku rrit, jifir stajt nir-rapportaħ da' u dak, ma maċ nidħol da. Minn taħt il-lutzu, 3 batteries gbar ta' daqseg da. Ma naħsib li inti jojjien ma nix namlu meta ta' xitrak, per eżempju, u tmul un tfaħħamme taħt il-lutzu tijaw. Jifir ta' common sensu. Minn ta' l-lutzu vera tijaw ta' faħħamme. U x'kattività di għax l-lum kettiħu l-battery, jittik 5 euros saħħa. Ma for... Ma nafx forsi nitalmu, għallu mill-videos tiegħi qed jitalmu, qed jieħdu interess u. Le, bla dubju ġifieri tkellimna. Rigward il-plastik, per eżempju, rigward il-plastik. Le, aħna ovvjament matul il-ġimgħa nitkellem man nies u dejjem saqsmu minn ġej. U meta tilhom raniero, ġifieri kien hemm ħafna nies li jafu minn int, jammiraw, kemm nalla ikunu, u speċi naħseb anka nies bħalek jiena narhom li jkunu emblematiċi fis-soċjetà, ġifieri li jiena nista' nħares lejk u you kind of lead by example, li nara l-eżempju tiegħek u jiena nista' nagħmel biex inħossni ispirat li nista' nagħmel biex ta' xi ħaġa mhux forsi
bil-fors il-baħar. Fatti nsib ħafna għajnuna, ħafna. Sens ċiviku ta' kull mod ġifieri li minn Malta ġifieri tant neqsim minnu wasal Mark. Mark huwa il-president tal-fan club tiegħek, ma nafx tafx. Il-president tal-fan club. Fejkon, bro, għarret, Le, għawdex. Xkont tagħmel għawdex? Stand-up paddleboard. Stand-up paddleboard. Għala? Għala? Xogħol u paddleboard. L-avventurier tagħna. Xeba Ghost Nights, L-avventurier tagħna. Ok. Iso di tema rekorrenti li ta' nies li jonqsu mill-li għarfu li huma għandhom obbligazzjoni lej l-wirt ambientali. Liżiet li ħad gost jien u kol, però mawx ħafna bħali ħanajdok li qed jgħidu filming taħt il-baħar. Jien kelli esperjenza dejjem tal-filming, qed tifhem, dejjem kien joġobni filming jien mill-litratti. Allora speċi ta' ċertu nies ma jkunux jafu x'hemm taħt il-baħar. Da d-dizastru li qed jisir u li żjed panel għomt da xi 5 years ago fuq is-sekka il-bajda. Is-sekka l-bajda. Daw in-nies kien jmorru fuq l-ħarx tal-Melliħa u jaraw dak il-vapuri, kemm huma sbieħ il-vapuri qegħdin stand-by hemmhekk daw. Xorta ta' vapuri u għandis skrivina għal-vapuri. Vapuri, tankers, kien hemm tankers. Tankers daw ta' xi 400 meters, mhux ċajta. 4 darbit ground tal-futbol. Yes. Sewa. U kont ġili konna t-nozzu emmek għax di kbira ħafna, di sikka l-ikbar sikka li għanna Malta, sikka l-bajda. Kemm kbira? Kemm kbira, sekretara Kemuna kolla. Ok. L-island ta' Kemuna kolla. Sikka hija rif. Rif, yes, eżatt, proset. Għatti li jent il-bira ta' għetna no problem. U fil-liet, dosin fil-liet, nozzu. U fil-li tara isa main road, fil-bahar main road. Main road taf xieġviri ma main road taf fej, għax hemm l-arka, ikun hemm l-arka sabiħa, għandna l-arka sabiħa għandna Malta da. U tara l-ankra, kaxkar kollox. Tamer trinja? Trinja, tara main road, tara trija. Da, issa kett tara l-trija li għamlu li. Central Link, eżatt, roset, emmek. Da, u ħallja, alright, dik waħda minnu, un bat il-sib rif, daw 5 meters, 10 meters, il-blat imkisser gbar, ta' boulders gbar, u għem u għat, da, jtisir xaħġa da. U darba kienem xi 3 vapuri tal-istess kompanija, daw tal-karozzi, jkunu bluni, daw blu, jkunu siġillati daw, u daw mux xar, daw fuq sikka l-bajda, xar, 1 month, ġviri daw t-tjesen t-riħi jidur minnaw. Taf, xifiri, meta jdur, ġviri l-ankra t-kaxkar kull mem. Ikollu, ekku. Id-daqs tal-ankra ta' dat tip ta' vapuri, kemm kbira? Ikbar minn dil-kamra. L-ankra? Ja, l-ankra bes, ja. U l-katina, kull waħda fija daqsek. U dawn t-kalkula, jkuntu per esempio vapur ta' 200 meters, jt-nizzel katina, bazi 250 daqsu, jt-nizzel da. U darba d-deċidejt, dal-kumpanija kellhom problema minnant l-agent, isum bil-Malti kienu isum strike, hemmhekk fuq sikka l-bajda, u darba d-deċidejt li naqbad għatlhom itilquni ma' vapur, u nżilt waħdi, u nżilt mal-ankra, u meċċejt kollha mal-ankra kollha, u sakemm da, u tara d-diżastru li kien hemm. U tellajtu online da, ġviri da, u ġbit video? Video, mela, of course, yes, mela. Għaddijulna l-video, għalli intellaw naqra fuq il-page, għanaraw mxet namlu mbat għaddijuli. Xo, mela, ta' biex n-nis jifmu eżat il-gravità tal-ħsara. Ta' li saret. U da kull maridu. Kull darba kienem konferenza t-tifla tijaj avokata u applikatli. Martina, l-istess Le, uħra, Karen, avokata. U applikatli, għaltli inti titmur għaltli għalda il-meeting għaltli da. U mort, u kienem minn tal-Europa ġviri daw u koll. X'kien il-meeting? Tal-era. Ok. Tal-era li għalija għat maħat f-soddisfazzjon minn għandhom, għattefam, da. Pero ma sirt naf li kien hemm xaħat minn Brussels, da, fuq il-Marine, u waqt il-break li kellna kellimtu, u mbagħad anzi kelli l-video, kelli l-mobile u rejtu li ħadd jien da mingħajr kliem xejn. Da. U l-għada
tal-meetings, kiena xi 3 days konferenza da. L-għada, kubazzjoni mort 15 minutes start jien. Da kienet tiġa beda dan. U kulħadd kif tħalt fil-dan, kulħadd jgħanes lejja daw. U bat għaluli, għalli kif ħatafhom għalli, kif beda minna. Da, u ħatafhom, yes. U ħadu interess, bat, u għalli da għadni kontatjati miegħu, għalli jekk jerġa' jiġi kella l-taħseb li qed kompleksar, għalli let minnu. U da kull maridu, da sekk kull maridu, da minflok meta jiġi l-vapur, jekk jagħmlu bankering, għax hemmhekk flus ħanajdu hekk biex tkun tafu kollha, dawn meta jagħmlu l-bankering, għalhekk qed jagħmlu għadaw. Bankering x'inhu? Mela jiġi l-vapuri, daw il-bankering għaw Malta għandna 2, għandna waħda hemmhekk kienet qed tissir fuq Sikka l-Bajda. Meta jkun min-naħa tal-Majstral, meta jkun mill-West jmorru hemmhekk għax ikun kenni. U mbagħad forsi rajthom meta tmorru għal Għawdex ikunu dej Popeye Village. Ġili nżiltu għamek dik n-nizla taraw xi vapuri ki ġili jkun hemm xi 6 jew 7. Ma tajt kas. Missa tagħti kas, issa. Meta jkun Grigal jmorru naħa l-oħra. Isma' sponżar għallimhom li waħda daw. Majstral Grigal, ja. Għallimhom li xi fissru, ma nafx. Importanti tkun taf hekk. Tipo jiena sa tramuntana nofsinhar punent vant. Li għandna sabiħ Malta dik li għandna sabiħ għażżar qed tifhem, allura kikun rieħ from the west, qed tifhem from the west mur on the east għax ikun kalm. Għattefem ma tistax, dik li għanna tajjeb, u għahna għatmur. Majstral, xieġiviri? Majstral li ġi minnħam tal-Italja, per esempio, il-riħ. Northwest. Majstral huwa Northwest fit-tixtam online inti. No, Majstral is the only one I know. Majstral Northwest. Ja. Mażur ma tistax tajt tramuntana punent biex għatannek. Rajtu. And that's Northwest. Right, wajt. Xlok, per esempio, xlok minn isfel, minn south, xlok il-vant. Southeast, yes. Southwest, ponent. Namlu naqra ta' masterclass zaħra fuq il-page u golfu għadi. Skont il-bankering jew bunkering jew l-istess ħaj. Daw jiġu l-vapuri daw u jkun jridu per eżempju jew supply, food supply, jew kalla dawn, jew kalla żejt l-iżjed, żejt, jew kalla diesel. Żejt biex ikomplu l-vjaġġ tagħhom. Il-vjaġġ tagħhom. Allura jaqaf fuq sikka, jiġi l-vapur liħor u jamlu jisupplixxi dak li għandu bżonn jagħmel. U għax kienet iġġalu da, kienet jitfa' l-ankra għal fuq sikka dik li għamilt l-nervini. Allura hemmhekk fuq tal-Sikka l-Bajda qed jitfa' l-ankra 10, 15 meters, 20, kollu ħsara fuq ir-rif, qed jitfa'hom fuq ir-rif da. U l-oħra meta jkun Grigal hemmhekk qed jitfa' l-ankra fuq ir-ramel. Fuq ir-ramel 60 metru. Allora jista' jitfaħħa 60 metru kull marrit anke kull mattilhom joħroġ il-barra 45 meters, nafu bl-ammenti mbagħad 45 meters jiġi kollu ramel, kollu żrar, isru żrar. U jitfa' l-ankra hemmhekk. Mhux fuq ir-rif imma. Imma allura x'kien l-inċentiv biex ma jitfawx fuq ir-ramel? Għalfejn kienu qed jażlu li jagħmlu sfreġ. Ma jkunux jafu x'qed jiġi, ma kinux jafu. Ma ħadux interess. Ġifieri mill-ignoranza, mhux għax kien hemm xi inċentiv finanzjarju kienu jafu li qed jagħmlu ħsara s-sikka. Ħana dak finanzjarju iva għax qegħdin kosta iżjed kosta mal-kosta. Mela qegħdin iżjed mal-kosta qegħdin iżjed sheltered. Mill-aħħar tal-medja, mill-rieħ, tifhem, qegħdin iżjed sheltered. U mhux meta jiġi bil-dajsa, mhux qed joħroġ hemm barra, qed joħroġ mal-dan. Ġviri dak kien l-inċentiv, ġviri kien hemm inċentiv, ġviri possibilment daw kienu jafu eżatt x'qed jagħmlu. Ekkum bat qajjimt il-punt jien imma sewwa. Ma kienux jafu xi ħsara forsi kienet jiġrida. Mhux sorejthom jien. Allura n-nies meta tellajta on post jien daw. Meta mhux biex nibla fejn, meta tella video, meta daw laqqas jaddesija li ċemplu li Times of Malta, jew Loving Malta, jew daw kollha jgħidu li biex jgħidu l-video, kun iridu xi informazzjoni daw. U n-nies meta jaraw, rabjaw. Mhux hekk. X'qed jiġri taħt il-baħar, ħsara kollha. Ma aħna qed nippruvaw nibżgħu l-ambjent u daw qed ikissru kull mem. Suppost għandna mhux kilithom l-era kif tellajt il-video, mhux karba kelli meeting, ranġaw li meeting mal-era, immur hemmhekk immur mal-kbir hemmhekk qed hemm bil-qiegħda hemmhekk. Minnu l-kbir hemmhekk? Ma nafx minn kien bħalissa, ma nafx minn kien. Ma nafx, ma nafx minn kien. Aħjar nagħtek. Hekk ma tafx. Daqshekk. Imma qed nitkellem miegħu 50, qed nitkellem miegħu xi 15-il minuta miegħu da, xi qed jiġri ma jiġrix. Għatlu dan mbagħad waqaft jien. Undu ngħid li
ma rax il-video dati. Għatlu inti rajtu il-post li tal-lajt, rajtu xed jiġri ta' għalli li għadli ma rajtux. Ma għalfej, xed, battu, għaxek, tlaq l-barra. Ma rejtu missa korrejtulu dak il-ħin, le? Rajtulu, ma suppost raħu. Suppost prepara. X'kien lan tal-appuntament? Inti x'kien it-tir tiegħek? Yes, fuq s-sikka xed jiġri ħsara, hemmhekk. Ġifieri dan appuntament li jippreċedi dil-konferenza li qed Akku. Qabel ma kien hemm il-konferenza tal-dan. Ma qalulekx traditura x'mort ikxifna mal-barranin jew? Mhux hekk. Dik issa l-idioma issa jekk issemma leħnek traditura ranaqata. But anyway, speċa għawdu tema rikorrenti speċa anke jek tħares barra, għanna tara li aħna ġens traskurati, aħseb wara fil-bahar fej traskuraġni tista' tiġi okkultata. X'taħseb li tixet da fuq il-ġens Malti? Taħseb li aħna biex iktar traskurati minn ġnus oħra, jew forsi iktar infantili b'xi mod minn ġnus oħra? Kif tarana? Naħseb li dal-aħħar snin bil-post tiegħi wkoll għad tagħmel effett, issa ikunu jafu x'qed jiġri taħt il-baħar. Jekk jagħmlu xi ħaġa, pereżempju tal-karozzi di, jekk tiskrepja karozza taħt il-baħar, daw. Ħanabduhom issa x'qed jiġri u ma jiġrix, da mhux ħles mill-karozza u dana. Darba kien hemm kast miġra l-ferħab, da. Miġra l-ferħa li l-bahrija u tiġi? No, l-bahrija, la, mux eżatt, la. Miġra l-ferħa mux suppost fejġi l-karozzi, fej jamlu l-hill-climb. Le, vera minix. L-imtaħleb, proset, eżatt, l-imtaħleb. U mux il-bot mill-bahrija. Le, mux il-bot mill-bahrija. Ġejt fuq il-podcast tiegħi biex twaqqani għannik. Le, orret, le, man bahrija għazjet. Le, iktar. Le. Whatever l-lem is. Dik id-direzzjoni. Skuda, mela, Kumbazzjoni xi senta ilu kellna clean up hemmhekk ukoll di tal-World Ocean Day. Qabadna xi ħadda kien hemm xi 70 tires daw u morna biex intellawhom. U kif qed intellawhom ma qed nara karozza di żarmata imma r-roti kienu hemmhekk daw ġifieri serquha dil-karozza. Naħħaw l-istataw minna u għabdu tafaw l-isfel. Daw, speċi ta' konna mek bil-barġ, konna bil-krejn, u tal-lajnja. U on the way. Ma daw l-affarijiet jistamaw jiswaw il-flus biex ta' biex it-tella biex iġib krejn, barġ. La, dik laqas ma taf kif imdajiet, imma at least nsibu għajnuna ħafna. U ġviri, jisibu nis li huma li volontarjament jiġu jgħidu l-ek isma ran. Għantik daqatit. Iva, kien hemm darba tal-light post, l-post li tal-light jien, da li kellimni wieħed għandhom xogħol tagħhom tal-fish farm. Ma nafx. Tista' xi semmih jew le? Le, semmi l-mentrit. Tazzopardi fishery. Tazzopardi dana daw l-ewwel dal-light post ta' xejn ħott fuq għax kienet ingħadda fit-ton ġol-bajja. Kienet ingħadda fit-ton dan. Għattifhem. X'in il-konsegwenza tal-itnada fit-ton fil-bajja? Kellhom dok il-vapuri qed jagħmel minn dem ġol baħar. Dak. It wasn't right ngħidu hekk dan, at least morx il-barra mhux dana. Allura ħaġa kellu tat-ton kienu użet il-ġewwa. Dal-aħħar ħarġu minn barra. X'inhu il-gaġġeġ tat-ton kienu iktar il-ġewwa mill-suppost? Iva, kienu mal-Gżejjer kważi ta' San Pawl, ftit il-bot. U kien hemm dawk il-vapuri daw il-Ċiniżi daw il-kbar meta biex jiffriżaw hemmhekk qed biex jingħatfuhom u qed jitfgħu l-dem fil-baħar. Insomma, u għamil ċempilli darba u għalli biex nagħmlu appuntament, u għajt jien ma kulħadd imur. Ma mhux fuqha kellimni, għalli darba tal-light post inti kien hemm dawk il-sex xkejjer tal-drapp kienu. U tafawum il-bahar daw xkienu daw. Taħjar netħa. Daw kienu fl-antik. Forse taf inti. Il-flix kien ta' ħafna ditti kien ikollhom it-tappijiet. U da tappijiet ta' 7-Up, per eżempju, Coca-Cola, Pepsi, daw kienu jisarfuhom. Kienu jġammawhom u jisarrafuhom u miniti tazzi u miniti hashtray u miniti hack u miniti trails. Għattifem daw. U dawna sex
id-deċieda daw biex ma jerġax jisarfuhom daw. Abbat il-xaħad għallu ħalli fidej, għallu issa neħosibhom jien, għallu biex narmihom daw, kien joħorġ bid-dajsa daw u jitfaħħom il-baħar. Flok sarrafhom, ma rnexux sarrafhom. Le, mhux il-dal sarrafhom, għaxhom biex ma jerġax jisarfuhom. Daw tal-kumpanija, daw kienet qabel kienet ta' Portaner Brothers. Issa ma diċ teżisti. Il-Portaner stess kienu ramew. Iva, xuwet minn tagħhom li kien Iva tagħhom, għax ta' 7-Up tal-żgu tagħhom, yes. Lajt kola kienu miktub, infatti tal-lajt waħda, u ftaħnija, u ftit minnhom kienu għadhom tal-ekwali. U għalli, u bekk kienet il-meeting ma da ta' Zoppardi. Da Zoppardi beda rada l-post Iva, da għalli jinet namel xi ħaġa għalli, da għalli biex nibża għal-bahar da, għalli da, naħseb ta' bil-Malti kienet joke. Għattefam da, għatlu għarrajt, għatlu maġaxi għatlu, għalli kikun hemm xi clean-up, għajdi xi trit u da. U he was right, ġviri da, ġviri kull ma nċeppellu najdlu ħana me clean up anka one day qabel ta' dak, laħar clean up li kelli ġviri bat li ġiġ dingis. L-importanti, titlajnuna, biex ta' me clean up ximdaqiet titlajnuna. Bat li ġiġ dingis, bat li 4 minn nies li they were fair helpful. Ximdaqiet bat li dajsa bil-krejn. Da. Għana xbaħ, jien xbaħ sissa mill-bahar 2000 tires. U daw kolla daw il-tires, daw xorta ta' tires li jettajt li jużawon pala fenders. Pala fenders, yes. Pala fenders, li jużawon pala fenders, yes. If u fucking armu il-fenders fil-bahar, u jek jaqawkom il-fenders fil-bahar, fucking iġbu. Le, mux ma jamlux tires, għaxek meta jamel fender. Meta jamlux jamel tires, jixbrox minni. Spiegalom naqranti, xiridu jamlu. U le, kol ma jridu daw issa, mux għalin illum kollox sar. Bħal daw konu jisom kapsuli gbar tal-Kinder Sorpresa Sausage, issa kettara sausage daw. Ta' kifat li kien, da' kol ma jrid jiġviri kollu, flokki kollu dat tires kolla mal-ċemp daw, jishtu 4 minnom daw. Jamilom bil-klip kifat li kien, wieħed nafjien żgur bieda, sports tal-sports da. Li fil-ħodu meta jibda xogħol jarmu ma u fil-għaxija jinaħjom. Dak, tifhem, għax jiswa l-flus daw, ma għallu għajm xejn. Emma, insomma, mal tal-inqas tefal flus fihom għax speċa dejjem seta' jkompli b'din it-tradizzjoni mnejka ta' tires ngħidi, biex ta' tal-inqas ta' prezza. Jiġifieri l-amment li nagħmel jiena at least komplu koplu fuq ta' Zoppardi qed ngħidlek dan qed ngħidlek għalija kien raġa fuq l-irġiela li qed ngħidlu. L-aħħar waħda li kelli pereżempju. Kelma zamma, yes. Kelma zamma. Mux paħatiħor biex naħdlek u kol mbagħad. Issa ngħaddu għalihom dawk ukoll, mela. Kemm ilek Xi 3 years issa. Xi 3 years ilek taħdem, ja? Mela. U min ma żammix il-kelma? Sandro Ketkuti. Sandro Ketkuti. Għalija Sandro Ketkuti li kienet fuq l-art. Għattefhem fuq l-art. Meta kienna kostjoni di tal-grada. Darba xina fom ir-riħ, titmur mill-art biex tagħmel hemmhekk clean up. Hemmhekk fom ir-riħ hemm dak il-ħajt kbir, allura meta jkun ir-riħ maestra l-punent li jiġi minn dik in-naħa biex ma ħawdekx fuq ir-riħin fejn huma. Le, fimtek issa. Abba titgħallem. Le, iktar ma tirrepeti iktar ħan internalizza malajr. Allura jinġabar hemmhekk l-iskart ħafna plastik, jinġabar ħafna plastik. U xi darba fix-xahar hekk kont immur jien hemmhekk u ninżel hemmhekk fl-istessin passiġġata, fl-istessin relax. Għattifhem għax sabiħ hemm passiġġata sabiħ hemmhekk dak. U ninżel hemmhekk inġib boros miegħi jien u I don't mind, u nixborhom u ġieli kienna 10 boros daw iħallihom hemm għad-decide għax mhux qed tallagħhom ta' ftit minn hemm għax hemm il-bota jew kalla. U niġu bid-dajsa u noħodhom miġnejna bad, naġu minn ġnejna u noħodhom minn hemm. Yes. Da. Imma darba minnhom mort biex nagħmel dil clean up hemmhekk jien dillu l-ħaġa għamlu triq kollha bit-tarmak mill-baħrija sa fuq mir-riħ kollha bit-tarmak kollha da. U mbagħad tinżimur hemmhekk. Baħrija sa fuq mir-riħ. Sa fuq mir-riħ hemm nisfel. Saret xi ħsara biex għamluh dat-tarmak jew. Le, kienet it-triq, no, kienet triq. Kienet imħarta u kienet sempliċement arranġawha. Għamlu kollha bit-tarmak. Mbagħad tinżel hemmhekk għamlu ċent, all right, ma ġa xejn biex ma jatlux il-karozzi ġol l-eliqi għax in-nies jekk ma jkollux piknik, ma jkollux il-karozza wara l-bieb hemmhekk ma jkunx kontent, vera. All right, ċent, okej, tgħaddi minn hemm, u mbagħad kien hemm passaġġa mal-blat
bil-fors minn hemm tittadi biex tinżel għal fuq mir-rieħ. Da kont hemmhekk mort hemmhekk jien l-ewwel wieħed li rajta bum ma' wiċċi, nsib il-grada ma' wiċċi. And snoffer, suppost l-aċċess għal-baħar jgħat għal kulħadd. Kienet, infatti laqas ta' 24 hours li kellha tinqalad il-grada. U meta tallajt il-post fuq il-medja tiegħi in-nies irrabjaw sewwa fuq għadi, irrabjaw sewwa. Il-post tiegħek fil-fatt kontra irrabjaw sewwa. U kif ma zambi, u mbagħad ma ltqajt miegħu x'kienet l-istorja? ċempilli rrid intaqa' miegħi, no problem, għatlu għalfellem. U speċi ta' he wanted something back at tifhem. Li għax għamet ponek sħiħa. Mhux hekk, għax imbagħad ma kienux jafu ta' minni u sar jafu ta' minni. Mhux hekk ġara mbagħad, għax għasi ma kont naf ta' minni. Jiena llum kull fejn tmur, low entry, private property. Il-natura gawdija, l-ambjent gawdija mit-triq. Ekku, proset. Imma xrit lura ġifieri dan. Għalet l-ura biex speċita l-grada ħanneħija jien u rajt għamil forsi zball u ek u daw, għanzi mux ħanamel ek, daw, ħanamlu passaġġ, ħanamlu sejf iżjed, ħanamlu bil-ħadit u dak li kun jista' jinżel hemmhekk u l-gawdija, l-bajja u da. Emma, biex tinżel hemm nisfel, qed ikun hemm wieħed impjegat tiegħu stess. Ma tiqaf, tara ma tiqafx, inżel. Ma tistax tiqaf, come on. Jien ma nafx, meta kollok sajt bħal dik ta' 4 ground tal-futbol ta' mhux xajta, billi għaddi bniedem, dana mhux ġol privat tiegħu, billi għaddi qed jgħaddi mill-passaġġ u jgħaddi. Imma xorta ġifieri mela jekk qed nifhek sew issa biex tinżel fuq mir-rieħ fejn qed tajt inti irid ikun hemm xi ħadd jakkumpanjak min-naħa ta' Sandro, xi impjegat ta' Sandro. No, le, xejn, tista' tinżel hemmhekk, no. Tista' tinżel. It's open, il-grada kellu neħja. Il-grada kellu neħja. Allura l-impjegat fiex daħal fl-istorja ma fimx. Biex qabad impjegat biex joħodlu ħsieb hemmhekk biex ma jatlulux fil-proprjetà tiegħu. Dik il-ħabta ma issa le. Hemmhekk għadu. Yes, no, hemmhekk għadu, no. Ma issa ma nafx. Ġifieri jekk jiena mmur illum biex ninżel fuq mirja, niltaqa' ma' dal-impjegat u ħajniżel. Le, mhux jinniżlek, jgħidlek ara ma tiqafx. Għamat mux bil-basket, per eżempju, jew kella jkollok basket erba fl-ixken birra ħatqot bil-qeda hemmhekk. Le, tinżel on the beach, fejn il-blat hemmhekk, għattefa. Ma tistax tieqa. X'imdaqiet jfittxu x-xara fl-ġina bil-Maltin. U x'ixtaq Sandro, madni ma fehmx eżatt x'ixtaq Sandro minn għandek. Sandro minn għandi. Xtaq li il-post li għamilt jien, għamilt tant gwerra, Malta, daw, li tini xaħġa l-ura ġviri, ejja, najdu l-om emmek li zbaljajt, li. Ek tamillu naqra PR spiex, ta' biex tajt isma. U għamiltulu, t-sodir, tellajtulu, għaxin kelma nżomma. Sewa. Għattafem, t-wedni inti dana, imma maħriċ ta' raġet, għax ma għamillix. Ma millix, la għamillom l-access emmek. La, s-sġar zabarom, s-sġar, ma jmux joqdu l taħt s-sġar biex joqdu daċi għal-ken emmek, u kamon, ma la d jamlu xaħġa bħsar emmek. Fej għandu l-privat għatlu jien, daw, fej għandu l-privat, jaqbat il-fens u jgħam il-fens. Tijaw, no problem, tijaw. Imma l-ewwel 10 feet, ma Malta kollha post tal-poplu Malti biex jgawdijaw. Le, għawir ħafna minna din il-liġi, darba mill-dokumentarju fuq. Nsejt kien jismu dokumentarju, imma li dejjem irid ikun hemm aċċess hija spiex ta' hemm signs kullu kien ġifieri no entry daw hemm xeba signs. Ġifieri ma żammilx kelbtu fl-aħħar mill-aħħar. Isma' imma fl-istess ħin vera li hemm nies li huma diffikultużi u forsi m'għandhomx din ir-ruħ soċjali u ambjentali li għandek, però għajnuna s-sib spiex ta' tidher li s-sib anke mill-videos il-nota u dejjem isa ġigajta differenti ta' nies biex ta' ġieli tara u xuħ li huma li tajt dak kien fil-video ta' qabel. Imma mbagħad hemm ħafna nies li jisom spiex jiġu darba isa hemm volum ta' nies. Dejjem għajnu. Li żjed l-għanna minna mira, li żjed l-mira da' zaza, ta' skanta. Kemm jridu they give a hand. Da, per eżempju, on Saturday, next Saturday, posta għanda sa' kbira ta' Paradise Bay. Dak l-ar post li nġabar skart, emmek, specialment il-plastik, emmek.
Għadak ikun ġej mill-Libja u. Ġifiri aħna anka skart li. Ja, mux tagħna, yes. Li mux tagħna, No, ġarbu. mux tagħna, ja, mill-baħar, ja. Mill-baħar jiġi mill-bot. Infatti meta mmurna Romin, il-frisk kien bil-kelma bil-Libjan u minn Tunis u minn daw. Anka Coca-Cola kif inni miktuba. Tkun Bil-lingwa bl-Arbi. tagħhom. Yes, bl-Arbi. Dik il-kelma. U Mux jek tamer survey, tajt ma daw kif iġu għamek. Mux marru piknik emmek, l ħagġa biex tinżel nisfel. Menti xħat tinżel nisfel, ma tkunx taf the way. dal-Paradise Bay. Paradise Bay, yes, naħta ġewa, yes. Naħta ġewa. U daw iż-żazah li jtaj daw jiffurmaw parti minn Zibel, jew mhux esklusivament. Jiġu, yes, minn Zibel u anka oħrajn. Minn kajja li għamlu xogħol vera tajjeb daw Zibel naqra konċernatek fuq il-PR tagħhom spiex ta' l-isem mhux l-iktar spiex ta' ħaġa li il-branding naseb nistgħu nagħmlu l-omri, brand fil-gas kelmuni nintikom daqti. U d-dajsa jisma' Zibla, allura. Le, Zibel, ukoll mhux Zibla safin. Le, Zibla. Le, Zibla. Zibla, li ċekja waħda. I think it's called Zibla, but the sticker is obviously Zibel on the side. Le, ma. All right, pala isem għanda da, all right, ma Zibel, il-poster Zibel, il-pira. Dik. Spiex tantem ma nafx, insomma, se fit. Ma nħu gost jenna la da zaza, da ma tanġibu in-joint venture maħħom jen. Ma tamlu xaħġa jgħajat lax l-lu ħagġa taħt il-bahar. Għandi esperienza jena, tefem. X'namel ma namilx u hekk nikkontrollhom jien imur nagħmel survey, jien ngħidlu fejn. Infatti hu jgħidli fejn nagħmlu clean up hemmhekk ngħidlu hemmhekk hemm bżonn issa hemmhekk tefhem. Importanti. Mhux imbilli ġib in-nies u ma jsibu xejn. Isma' worth it. Importanti jkun hemm ħaġib skip. Ħanemlu għal-skep, mux. Ġirin titmur tarrex l-ewel inti, un-bat t-sip il-post, un-bat ġib il-nies biex ma taħli l-om xin. U biex il-ħin jintuża b'mod produttiv. Le, ħanamlu clean up vera, mux ħatta parsi, t-tegaw, bis-serita. U dina meta jiġu daw Zibel, daw l-iżjat l-ammeru għamet najdlek, kull oġġetti fil-plastika liħ, ħadita liħ, daw kollox, jiznu kollox, bil-weights, kollox. Għalfej għamlu għad il-ħagġa? Suppost jridu pala mxismu era, ikunu jridu l-rapport. Xet intallaw da. Obbligati li jagħmluha, jew jagħmluha minn obbligati palissa. No, palissa huma serji huma qabel kienu, issa peress li qed jaraw x'qed nagħmlu era, ħadu interess u għalli najva, hu paċenzja jridu update, sta x'qed jiġri ma jiġrix. Jista' jkun li l-Ewropa wkoll għandha bżonn naqra tkun taf x'qed nitfa'. Isma', ġifieri menta tifqat li tiftakar tipo kien hemm żmien fajtek fejn il-baħar ma kienx hekk. Meta daħal plastik, ma qabel ma kienx dal-plastik, qabel flix kien taġġiex. Ġifieri dik kienet ir-revoluzzjoni li il-plastik. Li qablitna da traġiet l-isfel il-plastik. Il-plastik. L-introduzzjoni tal-plastik. Il-plastik kumbat kienet mad-dinja kollha din il-plastik xed jiġri ma jiġrix u daw hemm u l-plastik il-microplastik di pereżempju tal-Paradise Bay jekk ma niġbruh bix-xaħħa tax-xemx li hemm laqas wanjer ma jagħmel mur hemmhekk ġieli rajta jiġri u jitfarrak. U jitfarrak kollu da jtir marrieħ u l-ħut jikluh u s-sigals jikluh. Min jafx konsegwenza fuq il-biologija. Kont qed nisma' l-Italja kienu qed jagħmlu xi riċerka u bdew jiskopru li anke l-babies qed jitwildu bil-trabi jitwildu bil-microplastic fl-istonku. Could be. Ma nafx kux xi ħaġa li għax il-bniedem kapaċi adatta ħafna ġifieri jekk xi ħaġa li ħan integraw fis-sistema tagħna jew jekk xi ħaġa li tħadd qabbadna nkabru l-peni minn nofs moħħna. Il-Waze għandu opinjoni. Naqqas l-sperm count kollu. Naqqas l-sperm count. Aħna nużaw il-plastic through generations, tonqos l-sperm count. Tajjeb ħafna. That's a good thing. Potenzjalment, forsi. Għaxan feedback loop u bej dawk li jħolqu l-plastik u dawk li qed jipprokreaw, jekk jipprokreaw inqas ħajħolqu inqas plastik. Plastic disappears, Jablo doesn't. Jablo. Jablo is a bigger problem. It's a bigger problem, ma nasib bħala volum il-ġeblo ma nużawx daqshekk ġeblo, nasib plastik bħala volum nasib huwa iktar, ne? But plastic has a lifespan, Jablo doesn't. Ġeblo ġest jibqa' hemmhekk għal dejjem. Stay there till for the next civilization. Wow.
Il-nieħla ġus tafu bil-ħa. Aha, yes, ok. Il-nieħla ġus, dak jagħmel ħafna, dak għandu bħalissa għandu Double the Wave. Insomma, one Nil diġa minn sqallija għal Malta fil-fatt il-Wejza filmja u jindereġejt dokumentarju, għaddimna fuq dokumentarju Mallavin Malta ma' Johan u impenjat ħafna u koll bħalek biex speċna iġib naqra jiġbet l-attenzjoni tan-nies fuq din il-problema u din id-darba saħajhom mit Tunezija sa sqallija, Madonna. Jaw, impressionanti, ġviri, jiena fuq id-dajsa ma tlajtax, kif għat najdek jienu l-bahar ma tanxin aħna xie ħbib, gbar. Imma, speċa etna l-footage, tipo ġabu l-ura, ma nafx men, hundreds of hours of footage. Imma, fl-awma tijaw, meta jaqbes minn fuq ix-xatt, speċa jibda jaqdef. Minti għadek pratikament l-istess post. Tipo, u d-dima għandek 30 sija ta' l-istess għatfa, makku. Speċa xista, il-bnidem kif jaħdem u li biex jmur minn goal għal goal għal goal, u inti kull darba li tilħaq goal tajb wasal saw, tamelna akkuraċ u tkompli, di jem speċ ta' raġuni bioloġiċi għali għabbad dopamina, ma nistax nifemma f'moħni speċa xinu kull darba tragward, għal-kemmu kull nofsija kien jieqaf biex jipixxi u biex jikol. Jista' jkun li hemmhekk kien ikun għalih hemmhekk speċa li jirnexxielu jagħmel nofsi oħra. Ma nafx ni jekk qed tara l-episodju one ma nafx meta ġej fuq il-podcast irdu nġibuh law. Tu spjegalnek x'inhu l-mindset tiegħek. Għax interessanti ħafna. Imma nili jagħmel ħafna wkoll ġifieri awareness għall-plastik. Ja, xum, makom, l-ekon dilettant għal-bahar, jes, makom. U meta rajta, ġifieri rajta tigrafa meta beda meta wasal il-plastik speċ ta' il-plastik, meta daħal il-plastik, jes, meta biddilna mill-ġiex għal-plastik. Mela mek dak. Tidħol ġobajja u tara dak il-plastikoloġi li għandi filming, tijulkom u koll. Plastik imma tara bottles of plastic all the seabed. Li jumbatat rritna meċa ħagġa. U ovvjament aktar madda żmien aktar il-volum kiber. Ja. U apparti zibel, hemm ħadd ieħorek li tik għajnuna fjell biċ. Mela sibt minn nies li qed issemmi għajr Sandro biex ta' Zoppar Fisheries ta' daqatit, zibel ta' daqatit, u għat li anke hemm xi dipartimenti tal-gvern li huma pjuttost. Ok, yes, mela, yes, helpful, yes, ħafna wkoll, yes. Ta' cleansing. Cleansing Malta, ja. U daw kif jgħinu? Kif jgħinu, kif intallaw xi ħaġa mill-art aw mill-baħar, jew kellha x'imkien mill-art. Within 24 hours, they come and collected. Jiġu jordu, ja. U għandek hekk relazzjoni? Yes, mill-law, Eva, yes, nċeppillhom, darba per eżempju, ċempilli xaħat darba mill-post għalli mur daqxej tawa l-Mdina fej l-istazzjon tal-Ferrovija mek, bridge mek dak, għalli mur għalli tawa daqxej l-isfel, għalli għal daqxej xamme xaħat dak, u mur nittawal jien, għaxi mur nittawal, mur namel daqxej survey, anka la volja fuq l-art tak. U rajt mek għatina sawat nara jien dak, għamilt mezz unżiltem l-isfel, u dak kien hemm xaħat da li tefa' 100 tajer minn fuq l-isfel. Biex jeles minnom, 100 tars tifaħħom fil-wit. Fil-wit da. Fil-wit l-imwiet? Fil-wit tal-imdina. L-imdina, minn fuq l-isfel. Fej ma kux hemm tlila tal-karozzi antiki u jaddu minn fuq il-bridge. Alright, lejlim tarfa ta' inti. Eżatt, fil-istazzjon tal-Ferrovija, hemmhekk. Tefa' 100 tajer. 100 tajer, Min kien da? Nafu min kien? Kieku. Tajjeb kieku. U tellajtu għon post u koll u fl-istessin ċempilli xaħat u għalli dak aħna sa departiment ieħor għalli għetni għandu xseb għalli għajdli fejnu daw għalli morru nixbru għom daw. U dina għedha Park Malta. Ok. Park Malta. Park Malta, something like that, ja. U xinu r-rimet taħħom daw Park Malta? Li natfu l-widin.
Da, valleys u. Ħarsu l-widin mod ġenerali. Eżatt, proset, u l-greenery seppor daw ekk u iżjed da. Xorta biex natfum daw, ġabu kellu nġibu krejn. Ġabu krejn bil-gagġa daw biex tellaw minnem. Għallu menu, xoll li namel jina t-jipprezzaw n-nies li within 24 hours ġabrom da tars, neħu minnem. Le, tajb li s-sib appoċ kem jista' jkun wiesa għawx biex. Plassekki meta nagħmel most postu hekk mhux noqgħod idea fuq dan, nipprova nagħmlu jien ukoll ġiel għamilthom jien, xbartu jien. Ġbartom ġifieri mbagħad fejn toħodhom biex tarmihom m'għandek xi trak jew hekk. Le, bil-karozza tiegħi darba mhux ċajta ta' darba Paradise Bay. Paradise Bay kont qed nistenna xi ħadd. Hemmx il-Belvedere hemmhekk. Paradise Bay titla' fuq hemm veduta sabiħa hemmhekk. Il-parking, proset. Emmek sa roundabout emmek fin-nofs da xaħat tafa. Il-toilet, il-sink u l-bede. Ġodda fjamanti, tafaħħom fil-roundabout emmek da. Kien emmek turisti ġvida kizmin ta' sajf għaddejn il-turisti emmek da għattista daħal għotni rapport battu tfajtum fil-karozza jem. Ma da s-sekxu. U poġġejtom online daw, poġġejtom online, u xaħat iridom daw bxej daw, u xabaw, u ġo għal-jom u ħadu. Għajam il-tfajda għal-jom għamek. Le, perswas, ma... Brand new kienu daw, ġodda għadhom bil-karta, bil-sticker. Mista daw jien ma nafx, xaħat sara għom daw poġġjom emmek biex jgħajtum bat immurali għom daw. Fil-roundabout imma jek. Fil-roundabout. U jidru. Ekku, ma tanċa għalabjom. Ekku. Isma, xista jgħamil wieħed biex forsi jkun irtitik daqqatit, kif taħseb l-aħjar li... Jibatenna private message emmek, jon kalla fuq Facebook tagħna Ranjero's Adventure. Da għana tellaw post, meta nagħmlu cleanups ukoll. U li ma xorta ta' għajnuna jkollok bżonn inti? On land, specialment, even divers, jekk u diver, anka mhux xejn jkun diver, jista' jkun snorkeler. Xorta iġjien. Dal-aħħar pereżempju meta konna għamilt ħaġora dik l-istatwa ta' meta ġil-Papa. U għet mid-divers li kont qabbat jien, da kellu accident u kien tila fil-pala ta' saħħ. Da, mela, kienu għat jamlu freediving daw, San Blask, daw għaddit speedboat u dak il-ħin menti, tila fil-pala ta' saħħ bil-flipper kollox. Ja, anzi, well and good, li salva, għax kellu, ħabbib li jafux kellu jgħamil, zammulu d-dem, zammulu kellu, għax he was bleeding. Zvina, Yes, mela. Insomma, u għattu li nħedu diving, rġajt, morna diving, ħattu dive, ħagost immens, għax xorta baħ, jid-dive jambat wara, da, u għatlu għatlu kukunem xiklina, għatlu tiġitina da għatit, u kejm, u xorta, ġitina da għatit, u da, Tajb. Isma, dik l-istatwa, biex natu kontest biex ta' spiegħana l-istoria tal-istatwa. Tal-istatwa, di l-istatwa jisimak ta' Kristu tal-Bahara. Kristu tal-Bahara, siba fuq l-Wikipedia. Hemm sajt oħra li jasti. Fuq Facebook li hemm sajt oħra, Kristu tal-Bahar, tidħol fiha u hemm l-istorja kollha. Di ġaret fil-1980, l-ewwel darba, li ġil-Papa Malta, kont naf li kien ħajqaf, minn għawdex kien ħajqaf l-Gżira ta' San Pawl, da kien suppost ħajqaj talba daw, speċi ta' fej l-istoria ta' San Pawl, da u minn hemmhekk kien serra l-belt. U ġiet l-idea bħala diver biex nagħmel xi ħaġa oħra fil-baħar jien biex ningrazzja l-mulej l-iżjed. U ġiet l-idea li nagħmel statwa. Kont rajt xi magazine għaw waħda Florida u waħda Genova, statwi oħrajn, hekk isom tip tal-statwa taħt il-baħar. U kienet sabiħa. U ġitni għadja għat, minn jafna meċ wahda jenna. U ġi l-Papa dak il-ħin u l-estuwa u meta jgħaf at least tjara l-istat u ħajberika u Umbat totsuwa. Notsuwa. Għant u l-event ġiet u jina minn daqsek saret daqsek di. L-avveniment. Yes. L-istatwa kem kienet x'daqs kien? 10 feet fija. 10 feet solid. Oħxon xie 1.5 inch fiberglass solid, da, mimlija kolla bis-sement. Sewa, dik kif issirek b'forma? Forma, yes. Dak iż-żmien kont qabbat l-eskortur, Alfred Kamel Rikawti, famuż ħafna, daw biex jagħmel daw l-istatwi, daw u li zet li jagħmel daw tal-ġenerali. Tal-sagri, yes, da. Kienu ġbitu l-idea, għat ngħidlek mid-daqshekk kull fejn mort. Minn daqshekk sar daqshekk kienu ġbitu datlu nixtieq nagħmel statwi għatlu ġej il-Papa u daqshekk. U ġbitu l-idea. Da, għatlu kien ħadd iġini u
Ja, kellu proċess infatti hemm X'għamil tħallas Taljan, ti ma ju? Da. Le, mbagħad xej sponsor ma tantx jiet ħafna flus ta' dak iż-żmien, ma dak iż-żmien kienet xej flus ukoll xi flus. Imma speċi ta' kien hemm detta li kien jagħmel mill-baħar hemmhekk. Kien hemm ditta? Captain Morgan kellu dajsa. Dak għandi problemi bihem. Għandek raġun. Għandek raġun. Għax Madonna tkun crazy biex tidħol b'ġoballuta bil-katamaran hemmhekk. Ċekku sormok l-istess, naraw il-potenzjal ta' meta li għandu l-Captain Morgan biex jagħmel affarijiet. Dak iż-żmien kellu s-saħħa jessa da, kellu dajsa Buġibba fil-ġetti ta' Buġibba hemmhekk kien jisimha Sibilow, da li di kellu dajsa daw beħġiex jinżlu isfel u jaraw. Di ta' safari, underwater safari. That's it, prosa da. Kont imbiħlu l-cruises dak ma tal-nżid. Attara, ma ħabib tiegħu, ħabib tiegħu. Le, kien jafni minn Adam u mbagħad darba qabad nimbiħ tal-Luzzu Cruises ukoll u ġida sħiema insomma. Ta' dina ideali għal jiġifieri once li għandek l-istaċċju hemmhekk da fil-Gżejjer għandu da Sibilow da l-safari da il-turisti ħajjatu gost da jarawa, mux tal-li ħadu gost at one time tal-li qabbat diver impiegat miegħu full time li meta jiġi da jkun hemm diver ukoll ma l-istatwa tituhom il-ħut u jagħmilhom hemm u xejjilhom u tfal qed tifhem ġifieri saret ħaġa kbira di saret għalli. U ġitni għaddi għatti Morandu l-ewwel bħala sponsor. U kif għat nkellmu għatlu l-sponsor li xi ħaġa żgħira jien hekk biex nagħmel din l-istatwa hekk għall-ewwel ħsibtu li Michael Zambi Tabona li mhux qed jagħti kasi da u ħareġ barra mill-uffiċċju u mbagħad reġa' ġie matliet oħra għalli poġġi hemmhekk għalli fil-post tiegħu ġifieri wara l-bank tiegħu, għalli poġġi wara l-bank, għalli x'kemm tiġi dil da, għatlu pereżempju kienet tiġi xi 1000 euro di Maltin di. Da, għalli ħalasa kollha għalli kemm jiġifieri da. Għatlu le għatlu ma rridx ħalasa kollha jien. Għatlu ħana rridu sponsor ta' ċuċata żgħira, għatlu minn għandek iridu peress li ħanamlu dell-event. Kull min jom fuq irrid tliet vapuri minn għandek. Da li inti pereżempju tajt nassiment, dak tagħna hekk, għax krid ħafna affarijiet daw. Da. U l-familja tagħhom ħajġu dik il-ġurnata emmek on sajt fil-vot jara l-papa, infatti għandi rekordi emmek, da li tal-lajt l-izjat nies fuq il-gżir ta' San Pawl. Ma fej ma rridx toħodlu l-flus kollha f'daqqa biex teħles. Ma rridx ikun tiegħu. Inti ma rridx Ma rridx kun ta' Captain Morgan bess. Għattifhem għattifhem, għajdin. Ma diġà kellek nies oħrajn li xtaq. No, ma yes, jekku ta' sement, yes, ġullot f'xej. Bil-blokka di. Il-blokka kien fija 10 feet by 10 feet by 3 feet. Di għabbat bennej jien, għamel forma, l-fekruna, għax mill-fekruna kena dana. Għamel forma l-fekruna. Għamel forma l-bejs taħħa, l-bejs. Il-bejs taħħa ġdina l-istatwa. Lo għamilna bejs fil-bahar, un-bad il-bejs tidħol l-istatwa tidħol ġol bejs. Mux ħatħalli l-istatwa waħda, għax unkella tiġi l-maltemp u jkaxkarjelek. U allura kellek kien hemm ħafna azzjendi li speċa taw daqqatit. Daqqatit mellu kull fejn morna jekk tazza tal-ilma tagħna pakkett tifhem tal-ilma. Yeah, it was big mill-ewwel. U l-avveniment. L-avveniment yes, mbagħad l-ewwel ħaġa kont dak iż-żmien kelli dittajn kont inġib l-underwater xi equipment dak iż-żmien u minn barra ġifieri da minn Ġenova da. Kienet dettarif marin. U għatlu bijada, għatlu ġej il-papa u mekka u mutlu u Malta, għatlu ġitna l-edi, għatlu xtaħseb inti da. Għalli yes, għalli ħana mill-lek wetsu apposta għad-diving. Għax ġej il-papa bl-isfar. Bl-isfar, dettara daw kem kienu sbieħ daw, il-wetsut. Għalli ħantik l-equipment kollu għalli u daw, għalli ħantik isma di sabi għal-isbaħ, għalli għaxina ridna nalqu xun kella il-polizija għallunna għet ma talaq xemmek. Ma jistax ikun kollu dak id-dajes, dak speċi ta' kulħadd minn ċella, minn xellem, ridna nagħlquha. U tani xi 300 marker boys ta' divers. Marker boys bil-bandiera biex nagħlqu daw biex nagħmlu issa kaxxa. Biex id-dajes jindunaw li taħtem hemm l-addas. Le biex nagħlqu il-section fej ġejja l-barkun bl-istatwa, ġej il-papa bil-katamaran biex insomma, da.
Kan lo xċeda, insomma, mbagħad ġiet il-Papa, ħanajdu għadet ġiet il-Papa. Ġi il-Papa on the site, meta ġi il-Papa tbellaħ, da l-Papa suppost kellu joqgħod 10 minutes dam xi nofsija, dil-istatwa kellna nniżluha, kelli norbota malaj u nniżluha taħt il-baħar għax il-Papa ma rridx joħroġ, ma rridx jitlaq minn fuq il-katamaran biex jidħol ġewwa, sakemm jara l-istatwa nieżla. U għamilna insomma, u kienet suċċess kbir din l-istatwa. Tgħid miegħu l-Papa? Yes, iva, mbagħad għax mbagħad qed ngħidlek minn ħaġa ġiet oħra. Da l-iskultur ġiet wedeha għara sma dieta, da. Għada kollu fil-video, mek, għaxina kollu għamiltu jien il-video kol ta' bil-dokumentarju b'kollox. Da, l-eskurtur ġitu għadja, għalli, hemm xaħat għalli jħodni fuq il-Gżira ta' San Pawl, għalli biex nġib bitċa ġabla mill-Gżira ta' San Pawl u nagħmel statwa żgħira biex intu għal-Papa. L-istess bħala, ħattu bid-dajsa tiegħi, ġab bennej, ħadna di, għażel biċċa blokka hemm da max kif refaħħa da, u tal-laħħa, beda jara l-iskurtur, għallu tajba di kienet granita, ġabla Maltija granit di għada. U minn di għamel statwetta żgħira da u dik l-okkażjoni konna ħantu ilu hemmhekk, u le mbagħad il-Monsinjur għallinna għada jew l-Quddies għax l-għada kellna l-Quddies il-Florjana. Da. U mbagħad ejja hemmhekk u itlaw hemmhekk u biex ittuilu hemmhekk. Cool ħafna. Cool. L-istatwa pereżempju biex ikun wieħed ikun jaf din l-unika waħda li hawn fid-dinja l ħaġa mhux statwa oħra qiegħda to detail, vera to detail. Meta ġi dak iż-żmien kien hemm Monsinjur Viktor? Kalleja. Kalleja kien? Mhux Merċija. L-inċarġ tal-Papa. L-inċarġ tal-Papa. Għax jamlu apati, l-inċarġ għal-Patra. Biex mux għatajt l-isqof Malti. No, le. U diġi, meta kienet l-esta kienet barra, u meta ġira dal-istatwa kolla kienet kolur gold kienet. Għal di t-teħdu għala kif ħatamlu rida il-belt. Rida biex teħdu għal-Florjana fejt jamlu fejħasir qoddisa biex in-nies għallu-menu jgawdu jarawa qabel ma t-nuħdu għal-bahar. Di, per esempio, sponsor uħla kbira, muġib il-barkun, il-krejn, dak. U għamiltuha? Kienet tal-bezzina, tal-Marsa. U għamiltuha? Yes, ġi għalija da bil-krejn emmek da, xorta ġviri, għabbejnija di fuq il-trailer u ħada il-Florjana for xi 2 days qabel. Għasattan kienet jarmaw il-park, emmek u n-nies sadu jgawduha. Umbat minn emmek ħadni għaxxamxija biex tiġi fuq il-barkun. Kontet naħajdlek fuq di tal-floats. 300 floats. Dan il-leġent ta' Rif Marin ġijaw Malta. Speċi ta' invitajni għalfejle, wajnu. Da, kien wieħed mill-sponsor kbir għadi. Ma kien hemmhekk magħna fuq dajsa u kif tala kulħadd hemmhekk da jduru hekk u l-floats fejn huma serquhom kollha. 300 floats, għatlu l-floats, il-Malti strikes again. Għax mux wieħed, le mux kapaċi wieħed, le ħajerba daw. Kontraddi minn Buġibba, per esempio, minn San Paolo, tiftaħ garax, jkun hemm garax miftuħ, tara l-erba mdendlin. Daw, għadhom jużaw sal-lum dak li għu. Insomma, minn dik l-istorja ta' Kristu, naraw naddu għal min jara l-Alla. Fuq dil-biċċa xogħol tal-balluta li miseħx distra. Isu, tipo, jiena vera nammira daw l-ħut tal-graffiti u daw l-NGOs. Mort naru, infatti, mort semmek u koll, anka jinħat interessu mort semmek jien. Għamlu xi 3 days daw mek. Speċ ta' il-bajet tal-baluta hija vera żgħira. Diġà jkun hemm ħafna dajes. Wis dajes. Oh yes, mhux qed ħanżidu mol tal-katamaran. U l-periklu da. Da kien periklu da. Da mhux qed jara. L-ewwel ħaġa nagħmel jien ukoll da l-importanti. Li meta nagħmel clean up norganizzar l-ewwel il-periklu li nara għax minn ħaġa ħatiħu gost tinqeleb hekk. Jiġi accident u jifħedet. Allura ħaġa, da periklu kien di. Da on Sunday għaddejna minn hemmhekk bil-karozza għax kien sabiħ, il-temp kien weekend sabiħ. Da kien mill-inqas mid-dajsa ġol-bajja hemmhekk da. Da tista' tgħidli kif diħel dak katamaran plus hemm il-water polo hemmhekk pitch u plus in-nies jomu. Da biss ma sa di ma tafix inkom ma tafux di. Diġà tigergru n-nies tad-dajes qed igergru.
min jiet immur il-Bajt ta' Santa Marija, il-Bajt ta' Santa Marija u l-oħra u tal-hotel. San Niklaus jgħidula plus Għawdex ukoll. Da, għax issa m'għamlux il-fast ferry mill-belt għal-Għawdex, da, u dika moħħu fil-ħin dak qed jgħaddu minn hemmhekk bl-speed tagħmel mowġa u tagħmel mowġa da ta' 2 meters, 1 meter, da allura jkunu hemmhekk. Daw id-dajs jiċċaqalqu, it's not fun anymore, ma toqgħodx bid-dajsa, hemmhekk ġati gergru. Ma kellix idea. Yeah, it's happening. Yeah. Muraħseb diħel dak l-speed ġol balluta. Ma nistax nifhem. Ġennata li kienet ma nafx ma mnux meta jkun qed jasal meta jkun ġej biex jiddokja naħseb jirrallenta l-speed. L-speed, ma xorta, ma ġiet id-dajsa mhux hemmhekk u daw ħajkunu fin-nofs u n-nies mhux qed jgħumu hemmhekk. Jien iktar istradi l-ħaġa li ma nistgħux naraw roqa vojta f'dal pajjiż li ma narawx kif ħanimlew għas-siment u kif ħanamlu lira minna u kif ħanabbużaw. Biex meta tara ma nafx rajtix ma naqasna fej rajt, ma speċjal rajt dan id-drone shot ritratt mill-ajru. U inti tara speċ ta' hemm ruqa vera żgħira li għadna ma missejniex u hemmhekk ħanitfgħu istramol ta' katamaran ukoll. Bħal speċ ta' bro, ħalli naqa' fucking nifs importa. Ma nistax imma kif jituhom permessi. Ma nistax tifhem. Ma nistax tifhem. Party financing għedu la dik. Il-flus qed jagħmlu kollox. Dak li qed jiġrew Malta, il-flus qed jagħmlu kollox. Bernard Grek qed ħafna xati, imma waħda mill-affarijiet li qal dal-aħħar u li naħseb li jaħseb li hemm bżonn li l-partiti jiġu finanzjati mill-istat. U minkejja li hija propożizzjoni naqra komplessa naħseb f'Malta tagħmel sens għax tant qegħdin taħt il-priża ta' ċertu interessi ta' negozjanti mhux tax-xorta tiegħek li eventwalment spex ta' l-istat il-partit li spiċċa fil-gvern tant ikun midjun ma' ċertu uħud li mbagħad biex jagħmel offset ta' dak id-dejn jispiċċa jagħtih lassi tal-istat bħal yes, man, by the way, xtaqt namel naqċed, għax l-lum għaddit il-bicċa xol tal-proġett tal-ITS. Ija, konna għandanna tistja l-lum u ma nafx, man, biex taddi li biħku lassi tal-ġens. Ma nafx idejaqni l-iktar jekux il-politiċi li suppost biex ta' għedin jinnegozjaw fisimna u għed jgħamlu bicċa xol tal-zibel. Jow u daw l-ħut li xorta jibqaw jappoġġawhom minkejja li daw qed jagħmlu sfreġu mill-wirt ta' tfal fucking tagħhom men ta' tfal tiegħek biex ta' kellek il-biċċa xogħol ta' kif sar il-beħ dubjus, issa jridu jgħaddu mina, din il-mina ħatgħaddi minn taħt sit tan-Natura 2000 u għabli ħajħallas għall-istat ukoll aħna biex ta' dix-xorta affarijiet. U fil-fatt nixtieq nagħmel aċċent fuck it. Ta' graffiti qed jagħmlu ġabra biex jieħdu iktar azzjonijiet legali. Il-ħol eżatt ninsejt x'kienet, però wejżu mbagħad kemm titfaħħa għaw taħt x'imkien u għatu donazzjoni li tistgħu biex daw l-unika nies li qed jiġġieldu għalina tal-inqas biex jekk forsi m'għandkomx il-ħin li tkunu attivi b'dak il-mod għall-inqas finanzjarjament biex ta' kull għajnuna tot, għakku mhux hekk? Le, nis nobli. Mela, fuq dik il-nota għandu pawza zaħira ħafifa, dan l-episodju ġib li l-kom mill-main sponsor li l-lum huwa il-Form Furniture. Kella ħarsi fuqax ma konxet jekux Form biss jew Form Furniture. Form joffru ħafna affarijiet varji f'postom, siġġijiet sbieħ bħal dak li għand il-patata sorġuta fuqa f'dan il-moment, però ifasslu kull xorta ta' siġġijiet li tista' speċanti ta' għazalina nxtiqu dal-kulur, din ix-xorta ta' saqaj, dal-wisa ta' d-dar, u jfasslu lek skont il-preferenzi tiegħek. Grazzi Form tal-li qed tappoġġjaw il-podcast. Aktar minn hekk, isma' kien hawn ktieb wara x'imkien tal-istorja naturali, mhux ta' Jordan Peterson, le ieħor tal-istorja naturali tal-pajjiż. Imma hemmhekk, sorry? J, u hekk fetch. Dan huwa The Natural History of the Maltese Islands ta' Guido Bonnet u dan
tawulna il-BDL Group. Jo, il-BDL Books, naħseb BDL Books. Il-BDL, insomma, il-BDL li biħu l-kodba. U ħanadduħ l-Allwin, ux Allwin, u mux Allwin, insomma, di ġaċċarajni, ma jena għandi l-ADHD, ġili nsib ċek ta' 3,000 euro, f'daħt s-sitt tal-kartu ġinkun nżejtu. Ma nafx, insomma, dalik, grazzi ħafna tal ġejt, Allwini ovvjament Patreon tagħna, però dal-Patreon sfera tal-ġen, speċa meta ġi Alex ġabilna kaxxa pasti li d-depozitajtom madwar iċ-ċinturin, sfortunatament, ma tajbin kienu. U Allwin ġabet ukoll issa tatna ktib ta' Jordan Peterson. Jordan Peterson huwa wieħed mill-eroj tiegħi meta kont intlift namlu hekk, ġieri biex nruħ ġibni isni Vanna Marki jew Jordan Peterson tiftakar kien fiha basta, television Taljan tal-Ostja. Jordan Peterson kien bniedem li jena għamilt ħabta vera mitluf fil-ħajja kont qed nipprova nsib triqti, u mbagħad skoprejt il-Jordan Peterson bittani daqtej ta' ħarta intellettwali u orjentani ħafna fid-dinja u b'konsegwenza ħajti hija 300-400% aħjar milli kienet u għal daqstant. Allwin ġabitilna dal-ktieb li aħna sentuh il-wieħed mill-Patreons tagħna tal-appoġġ nittamaw li kollu l-istess effett li kellu fuq ħajti. Li għal daqstant nagħmlu hekk. Jekk hawn xi li vera jaħseb li għandu bżonn isib it-traġett ta' ħajtu ġinu, ibatulna fuq il-Patreon u l-ewwel li jibgħat ikun tiegħu first come first serve basis tajjeb sabiħek. Mela, fidejkom, mela inkomplu bil-parlata. Nġilis mal-bih, Jordan Peterson? Le, essa nibat l-ek żewġ videos tajbin. Kattoliku bħalek. Mela, da fejn edu biex ma jtalifx. Mela. Il-ħsara li inti rajt il-bahar tagħna iġarrab hija reversibly? Iva, yes. Jekk l-ħagġa naqsu mill-plastik in-nies. Ma jxux iżjed kista jkun li jkuntenna fil-plastik. Dil-policy per eżempju ta' single-use plastics li Iva, yes. Tinħas, l-effett jinħas? Iva, jekk ħafna detti ġivir marrun friken, skiken, u daw ma dekx isibhom tal-plastik. Eħlemma naf li tisiru manti li qed tosserva x'inhu jiġri fil-baħar. Tħoss li diġà hemm miljorament? Hemm ftit. Ħanajdlek hemm ftit. Allumenu qed isir cleaning u fuq l-art qed isiru l-bins għax di problem oħra kien għaddi tal-bins. Di li jkunu bins, li jkunu overloaded, da mbagħad jiġi r-riħ u jispiċċaw fil-baħar. U fil-baħar jispiċċaw taħt il-baħar. Imma s-situazzjoni, titjib, ġiri meta tħares lej per eżempju kif konna 3 snin ilu għall-argument, u tħares lej li bħra kif inhuma llum. Issa li inti daqshekk attiv fiha u qed tagħmel daqstant xogħol ma daqstant nies, qed tara xi impatt fuq l-impenn tiegħek. Naħseb. Mhux fuq l-impenn tiegħek, sorry, l-impenn tiegħek qed jagħmel xi impatt fuq. Għax dak li jkun qed interessa ruħu u qed jagħmel kważi qisu bħali. Vera mhux qed jagħmel bik bħali, imma hekk jiġbru 3 affarijiet meta jmorru l-beach jiġbor 3 affarijiet. Qed tifhem allura qed jonqos l-affarijiet. Qed jgħidu interess. Allura qed jonqos. Plus jgħodu attenti li mhux iħallu garbage on the beach. Li tagħmel affett, sewwa. Inti għandek żewġ xogħlijiet fil-verità, inti għandek ix-xogħol ta' li fiżikament tagħmel li tmur tixbor iż-żibel u speċa tagħmel it-tindif realment. Però mbagħad fl-istess ħin inti edukatur ukoll. Ekku, nipprova, fejn nara ħażin nipprova nirranġaħ. L-ammont ta' nies li qed isegwuk u l-ammont ta' nies li qed jitħajru minnek qed tarah jikber? Naħseb iva jes bħala jaraw il-post tiegħi qed jaraw sewwa u qed jikber jes. Jikber ukoll. Mbagħad intellgħu wkoll il-page jew taħt x'imkien li hija Raniero's Adventure. Raniero's Adventure, Live Life.
X'inhu? Live life, ma keda mektub. Lanier's Adventures. Live life. Live life, dik hija s-sentenza kollha. Sentenza, yeah, that's it. Sewa, ġviri, inti miex battalja mitlufa, ġviri tajjeb li nkomplu nissiltu biex. Importanti. Importanti. Ja. Ġviri, ħanaslu. Kiku mux għat namlu li għat namlu, kiku għat jizdiet iżjed. Sewa. Da, kiku, meta tmur Paradise Bay, kiku minn flok qed tara trak plastik, kiku qed tara kontener tal-40, żgur. Għax jikba mek u plastik għet jitkesser da, jitkesser biċċiet u għet jiġi zjasara. Apparti li nasib nis mux għet jissograw daqsek jarmu, issa li jafu li jem. Iva, għet jgħodu għattentiz. Inti uħu bħalek li għet jinżlu jgħidu isma daqsek għanna ħabbejt. Nita l-Lidos, per eżempju, dina, per eżempju, l-Baja ta' San Giorgio issa, għallu l-ondi li min jiġi jemmek bil-Lido, jemmek da, mux ma jistax juża tajja ġużjat, pala Fenders. Skur, jtixti Fenders, jgħamilhom fil-ħodu, jgħallahom fil-axija. U di xaġa li propona l-istat? Jow Le, kunsill lokali? tal-Korintja, hotel. Tal-Korintja Hotel imponew. Imponaw dak il-water sport, mek ikollhom xi water sport, jgħabdu water sport. Il-Korintja Hotel jikru Il-biċċa, yes. l-ħatiħor Yes. għallu l-om isma biex kunu. U għemmek, ma tamlux tires, tamlu Fenders, ta' nies. Isma, ovvijament l-istat għamel dil-ħagġa ta' single-use plastics. Bon, il-single-use plastics, dik kienet direttiva tal-Europa jew din hija. Yes, tal-Europa, yes. Ġiri, ma Fajna kienx xie suppos, 2020 inizjattiva. safjen, 2022 xaġak li ma single-use plastic ma ħajnqataw. U imma l-istat, x'taħseb li jista' jagħmel iktar? L-istat, Di tal-benza, tomma, l-istat ħafu l-plastika tajt, inti? Għax inti, mela, inti sensivut. Li tal-benz tweġġani, li mux tal-benz. il-bahar bis, ġiviri. Pero għenet kemm Kullu kien. baħx l-ekspertiz tijak emmek edha. Xista jgħamil biex jimmeljora il-qada? Di per esempio kienet tajba di, li l-plastic bottles, jek ħajpaw il-plastic bottles titiħor, ma nafx kem ħajpaw daw. Ma jgħadhom hemm xi magni daw jitfgħu hemmhekk u jtuhom il-flus. Allu tajba l-edem, għadak li jkun jgħidlek hemm flok armiħa nisbor xi ħaġa kif kienet qabel fl-antik. Il-flix kienu jisarfuhom. Niftakara, Mela. Qabel ma ġili anka qabel ma morna għaċi fil-ġiri. Ekku, min jagħmel ekku, għal-weekend kien jiġbor il-flus mill-flix kien ta' Ġviri, xorta ta' inċentiva. Tagħmel effett. Kemm xaġa li jħobb il-Malti għal-flus, ġviri. Mhux hekk ekku, l-importanti daħħal xi ħaġa. U xkont qed tajt fuq il-bins? Il-bins, kista jkun ikabrom il-bins illum saru żgħar. Meta jkun hawn dal-popolazzjoni kollha li sirna issa overpopulation u Malta kważi tiżjed. Il-bins għadhom żgħar qed isiru jew kellek jagħmlu iżjed bins, jagħmlu 3 times as much il-bins iżjed. Jew mur ibatluhom aktar frekwentament fiex, ta'? Iva, yes, ukoll. Il-Malti però għażin ukoll, ċertu postijiet ma jsibx il-bins. Jekk ikun daqsxejn il-bot, daqsxejn jibsam biex jmur jagħmel hemmhekk, allura jħallih daqsxejn fil-ġemp. L-individwu Frequently, daqsxejn bens iżda frequently. naqren qasas. U l-istat jiprovdi naqr iktar faċilitajiet. Iżda faċilità. U apparti, mela, t-najdu l-bins, t-najdu namlu l-inċentiva tal-magni. Daw saru, daw il-magni Sissa li ma naħsibx tista' għadhom Malta, tiddepozitaw sissa, jtuk il-flus. Qed jaħdmu fuqhom, kienu qed jagħmlu xi ħaġa, qed jagħmlu. Barra, ġija taħdem di barra, qed jagħmluha. U plasek qed jagħmlu recycle. Nimportaw maħna namlu lira jew. Hemm lira? Xek, Nitlura. Fawlila kemm Jow le. Xismu, le, naħseb perswas li hemm xi inċentiv monetarju, namlu biċċa business tal-gawda. Tajjeb. L-importanti wkoll dena, jekk xi ħadd jiena fejn nara ħażin nipprova nirranġah. Da. Li wieħed mhux joqgħod fuq deh fuq żaqq u għaw ftit min nies jara xi ħaġa hekk u jdawwer rasu. Daqs qatt ma ġara xejn da. Min fej ġejja, ma da sens ċifu kollu l-għandek. Mux normali, ovvjament, evidentament mux normali. Min fej ġejja, tipo l-ġenituri rabbew kek,
Iħutek hekk bħalek, minn fejn ġejja? Mill-familja u rajt mill-familja, għana. Għattefem, kena meħsara provaw nirranġawa. U l-affari dejjem konna ma' missieri di, jekk għandna xi ħaġa nibżgħu għalih, mhux għax ħdimt għalih. Ma l-istess. Għanajdlek oħra di, darba kont jgħat l-awra, kont qed nom il-awra, da kienet għadha kemm saret il-awra Blue Flag, jituhom il-Blue Flag daw, tal-Ewropa daw, mort xej snorkeling hemmhekk hemm dak il-isu pool. Dak. Hemm isu pool hemmhekk u jomu t-tfal jieħdu gost jgħodu jomu dal-pool. Ta' Fraben? Ta' Fraben, yes, ta' Fraben. Eżatt, ta'. U mort daqsxejjin hemmhekk, mort nara u fil-liet nara dal-pins tal-ħadit 3 inches ta' mhux xajta ta' pinnek. Fil-pool fet Fil-pool fet jomu tfal. Mela tfal il-ġenituri qegħdin on the beach, qegħdin relax taw. U għandhom it-tfal minn għalihom qed safe għax mhux qegħdin open water, qegħdin ġol pool hemmhekk, qegħdin ġol isom ġol pool. Sabiħ dal-pool hemmhekk da, tifhem. La jkun hemm jellyfish qegħdin ġol pool hemmhekk da. Imma dal-pins qegħdin hemmhekk, darba kont hemmhekk, qiegħed hemmhekk jien u kummazzjoni da hemm passaġġa issa fin-nofs. X'imdaqiet it-tajd l-ilma jinżel u jitla. Ikun hemm change of weather. U x'imdaqiet ikunu barra mill-ilma. U dik il-ġurnata kienu taħt l-ilma ma taromx. Allura kien hemm il-turisti għaddejjin daw għax jmorru fuq il-pont ta' Fraben hemmhekk u titgħaddim minn dil-passaġġa kważi daw. U ġibtom bil-video għaddejjin daw alla ħarsi daħħa dal-pin ġo saqajja. Daw. Dal-pin kif spiċċaw? Daw kienu ma kienet target għall-Ingliżi, daw. Ġifieri jara kemm ilhom hemm. Yes, kienu ilhom hemm jasja daw. Kienet target rates daw kienu jiġu bl-aeroplani daw u jagħmlu train bil-machine gun u daw. U mbagħad kienu talqu l-Ingliżi u nqalawhom daw u l-by time il-ġebel jittiekel u daw l-pins tal-ħadid dejjem jinkixfu daw. Kont għamilt l-amment jien għax kienu periklu. Amma dak li jkun, meta ntella postu, mbagħad jgħidulhom għax dawn ilhom donkey years, kellem. Għalfej jien kellemt. Għawaj, tifhem qed nara periklu, mhux ġib it-tifel. Ma nafx kif qatt ma daħħalhom f'saqgħet speċjali. Ma nafx, ekku għandhom nejn. Anyways, għaleta. Ma ħassejtu? Ja, ekku. Ħassu dieħel, U għamilt imment, dal-light post di, u l-xili nalaq l-bajja, għaltu dejs, nalaq tal-bajja, ġow mbatt, ta' TV Malta, ġivu ekku, intervista biex jaraw, u jem ġara u ma ġarax u kellek raġun, u ekku ġow biex jirranġawa, da' sekku l-maridu. U jirranġawa. U jirranġawa, yes, jirranġawa. Dik l-importantina, l-lumen fejn tella xaħġi jirranġawa, ma jirranġawix, anzi, I make it a point, jirranġawa. Għaxon kalla, u mur wara najdlum proset full videos li jirranġawa, da. Umbat dik il-pornografika li kien hemm di għax ma tixin biex ma jidherx ekran għala wieħed mill-Ministru li ġie hemmhekk on site. Tifhem l-esperti ta' ġi għax istat nirranġawha u hekk tifhem imma qalu di se Blue Flag u suppost kienet clear from danger all danger. Tajjeb. Mill-bidu. Mill-bidu. Mhux hekk. Laqwa Blue Flag. Ħakkom. Aktar ħwejjeġ nofs kedda. Ma l-ewwel biex bissejnejja ftit l-idea bdejna ngħidu speċjali li l-ibħra Maltin huma sbieħ minkejja li huma nieqsa mill-ħut. Ma danna dive site sabiħa. Għandna l-font taħna sabiħa, il-font. Jiġu ħafna it-turizmu tal-Buadda kemm hu kbir? Ħafna kbir, ja. Kbir u jkompli jikber? Yes, jkompli jikber, yes. U x'għamilna kompetittivi speċ ta' mawx siti oħrajn, grazzi Mark. Mawx siti oħrajnek fil-Mediterran li kompetulna. Li għanna l-ħagġa il-xemx. Jiġu għax-xemx ta' kwada. Il-nightlife. Bat għalek għet jġiet jgħamil il-nightlife. Il-bahar. Yes. Plus, il-bahar ta' għana sabiħa. Għajno. U mandux problemi jekk kif għatlek jek jkun rieħ mis-south jista' jmur on the north. Għattifem, mux ħajkpa defoza, jisibu fejn. Għedin gżira dejjem għandek għazla fej ħatmur. Ġifiri, il-pjaċir li jiġi mid-diving, minn fej ġej, għaxin kon nimmaġna li tinżel emmek u tuqgħod tara ħut differenti u tara xi qarnita, il-gost
Minn fejn jieħdu. Relaxing, sabiħ, jgħidu l-ek ġodin joħra, vera. Ġodin joħra, kull darba meta tinżel inti ħatar xaġa differenti. Jo jiġrilek hekk, jon kella jiġrilek hekk, jon kella dak, xalwe, jon kella rajtek, daqqa sib xi ħaġa. Darba sibt waħda, darba rajt video tiegħek. Tal-ħuta, proset, dika marret ċajna. Tafallim waħdet ngħidlek. Intervista fiċ-Ċajna, kelli nagħmel intervista online fiċ-Ċajna. Yes. Trasparenti. Trasparenti. Konna nozzu, konna 5 teħbieb di. Kont laħħawijat li ninżel jien, għaddom minn dija daqstaw ta' sajn, daqstaw kasaw, rajta da' xie differenti. It's a jelly, like a jelly, u għalja kienet isa whale. Li kienet ħat forma ħat twilet u ma twildiċi. Għalijak sebta jendi, għattifem, għax forma ta' whale bħal qab kollox mis-sejta bidejja di. U x'isema propjament? Ma għandix għadi, kalla jisem għanda jisem stramp enormi. Jek fil-kas nsemmuha Konrad Mizzi, peress li trasparenti. Le qed niċċellet. Le għax bla sinsla. Affarik dak, mbagħad għamel inti. Semjat. Ġifieri xort għadna kompetittivi. F'dak is-suq. Yes, saħħa. Għandna l-prezz ukoll da. U kieku kollu. Location dejjem għadha, location għadna ħna meta tgħidlu Malta, f'nofs il-Mediterranu. U kieku kollu mmur nodo għada fejn l-aħjar l-immur. Iċ-Ċirkewwa. Iċ-Ċirkewwa? Iċ-Ċirkewwa palissa number one place. Hemmhekk għandna ġi vapuri, ġi Shrex. U jgħid sabiħ. U kemm hu l-barra ovvjament għandek il-periklu tal-Gozo Channel nassum li. No, m'għandux jasam. 40 meters. Il-barra? To the north? Le Tramontana, mhux il-Maestra li hemmhekk jiġi Tramontana. Għallimni xi ħaġa llum Raniero. Di per eżempju di temmek, di per eżempju ili ngħid stadji di. Da, ili ngħid 20 years per eżempju da. Ili ngħid 20 sena fuq di. Li m'għandniex hawn Malta park underwater marine park. No fishing zone. Darba mort il-Cayman Islands jien, da, u kif tħall ġol bajja, billboards kbar li inti tħalt ġo zona, marine park li ma tistax tmissek, ma tistax taqbatek, ma tistax daw, tifhem ħafna ma tistax da. U mbagħad fl-aħħar tal-kelma jgħidlek, jekk jaqbdek hemmhekk, daw joħodlok l-equipment kollu. Taħ xi 5 snin ħabs. Irrid serjetà. Mbagħad hawn Malta għandna ċirkewwa biex qed ngħid li ngħidu ċirkewwa u dwejr għawdex. Jagħmlu no fishing zone. Naħseb biss kull maridu. U l-ħut hemm jgħid naf li hemm jgħid u jersa iżjed ma marrex. Għat nġibu turisti jaraw iżjed il-ħut. Ma kien ħaddum tara. X'effett kellhom daw il-kwalità ta' parametri li qed issemmi fil-fejmor. Yes, enormi. Ikollhom impatt fuq l-ekoloġija. Yes. Tinżel pereżempju u jgħidlek ċerna pereżempju u din ħadd iżjib mill-bidu sal-aħħar ħadd tagħmel dajf miegħek. Kif? ċerna, dej, tom miegħek il-ħin kollu. Anzi, tant tibda tant titfittak li tgħid li tlaq lem. Xiex ta' meħbib miegħek di? Iva, yes, ċerna taf kien ngħidlek ta' xi 20 kilo ta' grouper. Ta' xi 20 kilo ta' 20 grouper da. Għakemm isabiħat għandi video, jent missa daw namella. Għattusu kif namella sizja. Ġviri di hekk residenti. Yes, residenti hemmhekk. Residenti hemmhekk u jgħidu l-isma laħad inżel ħajkun hemm ċerna. Kellu ċertu post jgħidlek hemmhekk ħatara inti il-Manta Race. 100% taħat għalma, għaxem, jikpaw mek. Ma mxi dak li mux jikkaċċom, that's it, Da, vera affaxxinani. Kif din iċ-ċerna ta' zelli jisma jaħam meħbib, ma da kollu nizlina u għakarina. ċerna? They're like the dogs of the sea. ċerna u turtles, u koll. ċertu postijiet tinżel mort il-Maldives. Il-Maldives tinżel dajf, per eżempju, inti u t-tertil tom miegħek il-ħin kollu. Tom miegħek il-ħin kollu. Tajf, tiħu għos il-vera tara fekruna, inti hemm tom, hemm sabiħa. Mux hekk, u tinħoloq dil-opportunità l-amicizja bejn il-bniedem u spieċi għarajn. Vera tal-ġen. Ismani, apparti l-ibħra, ġiri anka rajt per eżempju video tijak, tispiega speċa l-problema ta' Central Link u kienem
amministrazzjoni vera ħażina spiex tal-erja, biex inti l-interess tiegħek fl-affarijiet li jmorru l-qudiem tisporġi l-len mill-bħrabis. Tħoss li qegħdin f'punt kritiku fil-istorja tal-pajjiż fejn jekk mhux se jsir xi ħaġa u xi ħaġa drastika l-affarijiet ħajbqgħu jmorru għall-ar. Għala switchek inti? Ma fimx il-mistoqsija li jmiss. Le, fil-fatt inti fimta? Iva, jek l-importanti. Jek mux ħajqumu. Iqaf sabbat fuq il-mejda, ġon. Jek mux ħajqumu, l-poplu mux ħajqum fuq saqajħ. Yes, ħajġru bina. U x'taħseb li tista' tkun konsegwenza? Li toħroġ fil-kampanja ma tistax gawdija. Ma tistax gawdi l-sabjet tagħha. Għax kollox lef sement mhux qed naraw, mhux vera. Blokkok ta' sement, u kemm għandu naraw da żed. Per eżempju Central Link, fejn Central Link tiegħi qudiem id-dar tiegħi di. L-ħsara li saret l-ħsara. Sa ġibjun kellu jkissrulu l-ġibjun, il-bidwi kissrulu l-ġibjun kollu biex dak l-ħamrija, dak l-eliqi. ħsara kollha. Bix-xorta, Bix-xorta għadna l-istess problema. Tad-difejta di xorta teħel bil-traffiku. Xorta. Xumba dejjem il-bottlenecks biex ta'. Insomma, mela. Mela jista' jkun inti tagħmlu da kollu, qed nagħmlu kollu u tibjaw naf kemm qed jgħidu karozzi xi 30 karozza kuljum, jekk mhux iżjed. 50 karozza. Vera. Vera, xi ħaġa naf li biex ma tqażix 50 kars ta' kuljum. Mhux bil-fors. Għal-ħax ma miex hekk, anzi, għal-ħax ma miex il-marsa, dawk il-flyovers u dawk, għax kieku għas toħroġ mid-dar. Ma toħroġ. Però s-soluzjoni ma sibx li hija l-inkomplu mwessa, biex ta' titkonox biex ta' jteħed, inkomplu mwessa. Biex ta' tisir xorta ta' mass transit u ekku, biex ta' pero il-problema ta' mass transit taf x'inhi li biex ta' toħloġ ħaġa mass transit trid ħafna snin. U ħafna snin fej ħat iskomoda n-nies u ħafna snin fej inti qed tikkompeti bħala politiku qed tikkompeti fl-elezzjoni u inti allura trid soluzzjoni kemm jista' jkun malajr ħalli mbagħad għall-elezzjoni n-nies iħossu li inti għamel xi ħaġa. Biex din is-seħħta tad-demokrazija sa ċertu punt, ġifieri li il-politiku l-inċentiv għal-politiku li jerbaħ l-elezzjoni minn flok joffri viżjoni fit-tul u jispiega l-poplu isma' din għata z-zoppa l-issa ma tfal ta'kom bizmin ħajgawdu minn mass transit system biex għanaf li ħatu l-ħin u forsi mux se tindunaw imma speċa hemm għana ħari li speċa ħajkun attualment soluzzjoni. Il-boni tikteb u koll il-livell ta' intellett tal-polo. Il-polo min jiġi? Tal-poplu. Il-livell tal-intellett tal-politiku. Xi darba mmorru l-parlament blu mikrofon għamlu IQ test. Biex taħseb? Tara min jaċċetta jieħdu. Biex daħanna l-Mark. Jikonvinċik minn kollox, Mark. Isma, mela, naħseb il-konversazzjoni, mela, ġilirajtu dal-podcast, jew? Ja, ġilirajtu, mela l-mensjas. Ġilirajtu. Mela, il-podcast isu maqsum b'żewġ partijiet. Issa ħna għaddu għal-parti fej l-affarijiet biex ta' jkunu iktar brevi u għansaqsuk mistoqsijiet espliċiti. Qabel konna għedula quick fire round, pero l-episodju li preċedik kien ma' Peppi Azzopardi, allura għammednija fil-qosor. U fil-qosor, hija mill-ġuba li segwaċi tagħna mill-bib tagħna tal-Free Hour, inselli għal ħabib ġdid tiegħi Zek u għal-kollega tiegħu Matteo. Mela, fil-qosor, xtos l-aktar? Mhux xtos, x'inhi l-iktar ħaġa li tħobb? Ma fimx l-ewwel xtozz l-aktar.
Siħob li zjed il-bahar, sabiħ. Il-bahar, li zjed l-Europa il-bahar. Li żjed ħaġa li tħobb hija l-baħar, Il-bahar, il-familja, majnu. il-baħar u l-familja u f'dik l-ordni. Martina, moħħokaw. Fordni. F'dik l-ordni, il-baħar u l-familja. All right, ok, issa fimtek. Jew il-baħar u l-familja. Il-bahar u l-familja, għetnejn li Ugwalment. Dak, yes. Liżiet u ġiet issa sirt nannu ta' erba u tara l-frott tijaw. Daku, nishtiq il-kulħat jien jasal sa' fej wasalt jien li tara il-napotijiet. Il-napotijiet. Kif in-relazzjoni tiegħek ma' napotijiet? Yeah, very good. Yeah, tajjeb. Nannu diver. Nannu diver jgħidu lek. Ftet minnhom yes. Tal-ġen. L-aktar ħaġa stramba li qatt sibt fil-baħar. Dik il-ġeli, dik. Li kategorikament qed jiddivorzja ruħu minn dan il-kumment Rania Roberts. Di importanti. Meta nkun qed nixtri żarbun, li ma xorta ta' konsiderazzjonijiet għandi nagħmel. Tixtri żarbun komdu. Ma kif narfu żarbun komdu? Dak. Kif mux ma jqarraqx bija tipo nilbsu komdu, bat wara 4 ġematek ma jibqax komdu. Xet infittex f'żarbuna? Xet fittex. Telu ħagġa t-tara x-tip ta' żarbuna xiex-tridu. Irridu. Jekku xal jogging, walking, jekku sejrtiċ. Għattefem, jo sejjer ma ħabiba. Kollox, ma ħabiba, zarbun. Iva, mela. Li huwa. Li tħares li zarbun tajdlek rajda. Ej, għandek minnom daw? Għandi u koll minnom, toqx nikweta, kollox għandi. U xie kostitwixi dan ix-xor ta' zarbun li l-ħabiba tibda tħares li għabmot aktar favorevoli? Għax tilbsu bla kalzetti, zarbun, daċxie l-alziet jkun daċxie Asir, iżjed, daċxie mxammar, kun daċxie bil-ponta, jkun sabiħ, daċxie colorful. Hemm xi kulur li huwa trending bħalissa ta' żraben? Il-wine. Il-wine? U l-blu daħal ħafna, ja. Fuq men shoes, blu. Blu, għax tixtru suits, la, tixtru anzi l-blu u l-brown, il-blu u l-brown, għax tixtru suit blu u timur l-blu u l-brown miegħu. U qablu żarbun blu? Ġifieri jkun. Żarbun pulit blu, ja. U tkun ġilda? Ja, għandi ġilda, għandi imitation. Le, mux għandek. Ok. Għawek mux telemarketing. All right. Jena ġejta għawek għal-parir, konsulenza. Konsulenza, Mela. Ħabba li għatħab. Peress li għafi. Storja vera, jena għamilt xi 3 snin minn ħajti, ħafi. 3 snin minn ħajti mandiġ zarbun. Mux sanajlek minn fej bdiet l-istoria, imma. L-ommok li derek raħħaf. Le, fil-fat ommi kienet tarani per eżempju l-festa tal-Mosta u d-dawar wiċċa ta' parsi ma tafnix. Vera. Ma għamilt xi 3 snin u mirakolozament naħseb għax anka kelli naqra din xedu il-kumpless messjaniku u kont minn għalija Ġesu Kristu hekk xarri twil ħafi. Il-Converse kien żmien mela. X'inhu? Il-Converse kienu moda ħafna dak iż-żmien. Converse għamilt ħabta tbieħu l-Converse. Kelli wkoll jas. Converse għamilt ħabta tajbin ħafna l-squats il-Converse. Il-Converse il-Chuck Taylor il-ċat, dak tajb ħafna l-squat u deadlift ma deadlift aħjar ħafi. Mela, alright, ma jekk għan xi żarbun business shoe. Ja. X'qed infittex fiha. Tixtieq leather, għax ma jemlek sara size go. U jikpa tal-ekwali. Illum għawda ħafna imitation daw ta' China kollu polyester mħallat. Imma l-fej il-ġilda hija superjuri għal polyester. Għax il-ġilda tikpa tal-ekwali. Il-polyester tamel sena, sentej, u spiċċa fi xej. ċertu żraben, jkolli żraben, jkolli għadhom ġodda, jenna mill-lom daw u għaj, tarmijom, disposable. ħafna ktar durable għattajt. Yes, tal-ġelda, yes, ma jkun leather, dem leather. Cool. Leather, anka tilbsu bla kalzetti mem neksara. U hemm xaġa fil-ħijata li supposta tinħares lejha? Bla, ma ta' xafet l-ħijata. Ma ta' xafet kif ġemeħjut. U il-parti tal-qiegħ ta' żarbun xedu s-suletta dik tiġi lem. Is-suletta hija dik li tdaħħal. Is-suletta ġewwa, ta' ġewwa. Il-qiegħ
Le, l-qiegħ tal-sunetta ta' Il-qiegħ ġewwa. żarbun daqshekk. Dak, M'hemmx ħafna hekk kelma. minnhom. Hemmx Ħafna- kelma isbaħ minn il-qiegħ. Għax il-qiegħ ta' kollox, il-qiegħ tal-mag, il-qiegħ ta' Il-qiegħ, iż-żarbun. Ġest il-qiegħ. il-qiegħ ta' żarbun. Il-sunetta li hemm mbagħad, il-sunetta ikun orthopedic insult, per eżempju, tifhem. Ġviri il-parti tiegħek huwa ġilda u jekk irrid nabbi l-mara tiegħi stess. Ikun blu. Dik l-spunt kien life saving, ġviri. Għandek idolu? Appart il-bon? Apparti? Il-bon. Għandek idolu? Ma femtix. Idolu, xaħat li tammira. Role model. Role model. Namira li lek. Vera. Fligo, xamiltilna ranjera, asħab din il-bib, nan Namira, ekku. Wide angle ħat tidħol rasi golla jgħuġbu. U ja fikkellem, ma fikkellem bħalu. Le, anzi, naħseb fil-fat li kawet enerġetiku mill-gest kolla. Tikkellem to the point. Lasek, li jem ekku abjat u ekku swet. Għalek nammerak. U ankax naħseb hemm ħafna gris fin-nofs li tajjeb nesploraw. Għax għallax ma jkunx bniedem bħalek li joħroġ il-problemi li jem. Tessu. Ovvja, hija izbaħ meta tisma' ġaġek li l-ammirazzjoni hija reċiproka spiex ta' bħal matlek nasa fil-bidu tal-podcast jew hekk ma nafx hekk kattix jew le spiex ta' imnalla jkunu uħud bħalek li għandhom din ix-xorta ta' sens ċiviku li jiena nsibu din ix-xorta ta' altruizmu insibu nobli. Ġviri biex xumbaċat li jinti li jena nammira li naħseb ħloqna feedback loop ħelwa li fudi ħaneħdu grok u l-bone għandu la li jkompli jżidu. Mela, Raniero, il-podcast tessaċ jintemmaw, pero qabel ma nalqu. Għandek, il-podcast jaraħ numru sustanzjali tal-is. Għandek xie messaċ għal-jom? Aha. Nishtiqu nsalvaw il-Malta. Number 1. Mux taħt il-bahar bes. L-ambjent xed jiġrinna. Da, ċertu nis umu minnem. Għet jisir wissara. U plus, dit għal-plastik, nkoplu nprovaw nsalvaw il-bahar specialment. Il-bahar sabiħ, għanna l-bahar niprovaw nibżaw li ħax nġibu l-kummerċ biħ u kol, għatiġu ħafna turisti għaw Malta. Fil-bidu mux fil-bidu, meta konna nitkellmu fil-bidu biex tiġi fuq il-podcast u hekk. Għatli spiex ta' nispera li nħosni komdu, nispera li nkun relax u hekk, u spiex ta' meta nara kamera jena niġi ftit aġitatu. Kif ħassejtek fl-aħħar mill-aħħar? All right, għax inti happy going. Allora mor tajjeb miegħek. Mhux dak is-serjetà hekk, le ħanajdwek. Jiena ma kont dilettant tal-kamera, so għemmet tefem biex nagħmel intervista u hekk dal-aħħar. I'm getting used to it. Għax daqqa jistedinna, kol ma stax najdlu ma murx, għattafa. Ma ximdaqjiet nibrekja, għatnajdlek. Le, ma naħseb importanti li inti tibqa tidere fil-medja, għax kif għatlek apparti li l-ġbir li jattamela u l-ġbir tal-iskart, inti u koll edukatur. Ġbiri l-tajjeb li per eżempju dana fl-ħajja t-tifel tijaj. Tajjeb li t-tifel tijaj jara l-ranjero, tajjeb li t-tfal ta' kulħadd jara u l-ranjero ċet jgħamil. Ġbiri jena ħossok li mort vera tajjeb u vera ħad gost imparla miegħek. U nitamma li minnet jara biex ta' ħagos daqsi u minna spiex ta' s-sugu taħħa daqskem ħatijin kullħat fil-kamra ġviri jidir spiex ta' bajne fuq il-konverzazzjoni ġviri perswas li kont interess dak kollox minna ħatana Raniero Borg il-leġenda il-fenomenu grazzi tal-li kont maħna. Thank you. Għaddiħla.
Jekk forsi tiżżid, forsi. Rridu nsidu, mhux vera laqna. Forsi Snejkna bikom. Forsi ma nafx jekk tafx. L-istatu 10 snin kelli neħja minn hemm. Wara 10 snin kellek neħi l-istatwa minn hemm. Kelli neħwa. Għala? Jekk tiżidu għadek. Ħabba l-fexfa. Zidni għassa għedin, għadna najdu għadna. Ja, ok, all right, sorry. Mela wara 10 years di l-istatwa. Kenna neħwa minn hemmhekk, minn sajt fejn kienet original minn hemmhekk għax ħaddejja. Għax mamlu studio, vera, taċċajtu, vera. Għamlu l-fish farm. Għamlu l-fish farm tal-awrat u tal-ispnot u dana ma xak tafx, ti meta kollok akwarium, kollok biċċa akwarium da' sek, daw ma tibżax għalih bil-filter, ma xseb miljoni taħut kif kienet jidardru kull memda u kienet tintilef l-istatwa il-preġu taħħa. Allora, wara 10 years, id-deċidejna, tal-lajni għaminem, ħadnija bil-barċ, l-awra, emrif, l-awra, xtrajna vapur u koll, l-Imperial Eagle, dak li kien jaħdem minn mill-belt għal-Għawdex, kien l-unika vapur da li jabbel xol tal-merkanzija. Sawa. Mbatt by time da kien waqaf, bil-tuskatelit, u xtrajni ħana da. U għallura għarna l-vapur, emmek, u għem l-istatwa, l-għu mux għet jaraw l-istatwa bess, issa meta jġu l-barranina, emmek daw. Għet jaraw l-istatwa, għet jaraw għamilna forma ta' sajt t-tifam emmek. U da għem ċertu. Naktar elaborata, speċa. Għem ċertu divers jiġu minn barra ġvira xedha online di u jarawa, daw jireklamawa u koll dive shops ma. Jajdu l one of the dives jridu l-umu fuq l-istatwa ta' Kristu. L-istatwa ta' Kristu. Iva. U fuq l-istatwa ta' Kristu, nalqu l-podcast u qabel ma titlaq namlu appuntament biex salawetni għandin zel taħt l-momija. No problem.